Batni fuq seq waħda mill-ewwel għadna ħirġin. Ir-remettejt ftit tfarqek. Jkollok pereżempju kriżi esistenzjali. Kull jum ġifieri. Kull ċajta tajba fiha nofs verità. Jiena fan kbir tal-assurd ġifieri. U l-smoke. L-smoke taqqat il-kulħadd. Nħu gost ninfaqa kultant ma mhux spess regolarment. Madonna jkolli għattit nifgom kultant. Bil-telefon ngħidu kemm mal-buzz. Min waħda neħibu tnejn. Ma nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Malta Staġġar! Fuq il-Malta Staġġar! Mela, tlaqna? Issa vera, x'konna fuq start l-ewwel. Ija, we're on. Xala, Sur Mario Vella, kemm qed noħu gost nara ħabru. Tanti ħoġa. Kif qed tħossok hekk, x'inhi l-aspettattiva għal M'għandix aspettattivi, onestament. Le? Le. Emozjonalment kif qiegħed? Stabbli, eċitat? Stabbli bħalissa. Stabbli bħalissa? Bħalissa. Tal-ostja. Mela, Mark, tlaqna mal-ewwel spiexna bit-traġit tagħna li ma nafx fejn ħammur insomma. Nibdew l-avventura. L-arti x'inhi? Skontok ovvjament. Dejt li bil-qiebes hawn mill-ewwel. Ma nafx nagħtisom Mario tagħha f'sentenza, imma naħseb li hija il-mod jew wieħed mill-modi li bihom nirrikonċiljaw irwieħna mal-eżistenza tagħna, jew nippruvaw nirrikonċiljaw irwieħna mal-eżistenza tagħna. Hemm min jibda l-arti ma' reliġjon biex jaqdi din il-ħtieġa. Jien nippreferi l-arti ma' reliġjon, ovvjament. Ġifieri inti tara utilità fl-arti, ġifieri mhix xi ħaġa li speċta hija frott il-fenomenu tal-kuxjenza, insomma hekk huwa hekk qed tajtu inti. Qed nipprova nissimplifika għax batni fuq seq waħda mill-ewwel għadna ħirġin. Biex nagħmlu digressi. Ma għalija dak li dik il-ħtieġa taqdi ħanejtek. Biex nagħmlu digressjoni żgħira forsi anke jkollok ċans sektor timmarina l-idea. Issa fl-istudju għall-ewwel darba għandna annimali mhux bipedu. Jaff kelmu ħra li vinta ġomma. Fitxuha fuq il-dizzjonarju ta' kulina din, ħafna bil-klim Malti. Apparti li jena għandi xewqa kbira li nibda nuża klim li jistaw jkun ma jeżistux. U jispiċċaw fil-lessiku Malti. Jekk jkolli design sena jkun kulħadd jgħix, pereżempju. Trendsetter ġifieri. Iktar minn hekk biex ta' tibqa' tidwi through the ages dik il-kelma. Poddata rnexxilna. Poddata mhux tiegħi bro, poddata ta' Tony Santu. Yes. Kemm ħara rispett lejk dan. X'tagħmel bro tiegħek ilu li josfor. Mela. Fiex waslet dak? X'inhu? Dak poddati ta' Sant qed tgħid ta' Tony Sant? Tony Sant. Fiex wasal naħseb numru 2300. Illex dak jagħmel podcast, dak jagħmel mużika biss. Naħseb jagħmlu waqt li rqat il-podcast tiegħu jiena kważi. Ma dak akademiku, dak għandu ħafna ħin fuq idej. Sfortunatament. Ngħid xejn fuq l-akademiċi, sfortunatament. Ċajta. Akademiċi validi. ċajta. Kull ċajta tajba fiha nofs verità u dik kienet ċajta mhux ħażin. So li kont qed ngħid ma wasalta li għal-fatt li għandna Rufus illum għall-ewwel darba wasalna Rufus huwa il-kelb tiegħek li ġieli ninsertaħ fuq il-Facebook. Il-pet tiegħi, Il-pet tiegħek? Il-pet tiegħi. Dotat fallikament b'mod li ħafna minn nisa u ġew qed iħossuhom skomdi speċa. U jżomm li l-nifsi umli u nċekk. Għandek xi żewġ tibiet oħrajn fuq l-arti? Naħseb hija primarjament ukoll ċinturin ta' komunikazzjoni bejn l-umani, ħolqa importanti ta' komunikazzjoni u Inti l-arti għalfejn tagħmilha x'inhu l-inċentiv għal Mario Vella li jagħmel l-arti? Primarjament għax huwa mezz ta' komunikazzjoni u mezz ta' introspezzjoni li tini pjaċir. Ġir mingħajr dak il-pjaċir niddubita li kont se nintriga
ħanajtek. U naf li forsa nistema egoċentrika u però probabbli l-uniku mezz li bih nista' naspira biex nħalli traċċa tiegħi fil-futur wara li l-mewt tkun sabitni. Iwa l-attentat tiegħi għal-posterità? X'inhi l-kelma għall-immortalità. Għall-immortalità biex tħalli. Ma jidhirx ħaġa li konxjament taħsebha jew taħseb li kieku jkollok tmur għand it-terapistu wara 10 sessions ta' salalija? Primarjament għall-pjaċir li tikkomunika ma' ħadd ieħor li jkollok is-seta anke li timmanipula l-emozzjonijiet ta' ħadd ieħor. Hija xi ħaġa li nsib affaxxinanti u attrajenti ħafna. Però jekk li noqgħod naħseb ħafna fit-tul fuq u ġieli ħsibt fuq ukoll naħseb b'xi mod huwa wkoll l-attentat tiegħi li nħalli xi forma ta' legat wara l-eżistenza tiegħi, speċi l-eżistenza qasira jew twila, jiddependi kemm kif tara wieħed ħares lil ħajja jekk qasira jew twila. Kif tħares li għandi kif tara? Naħseb li twila biżżejjed. Hemm inħalli minn ġbit tfal fid-dinja u jew jibni negozju jew whatever dak hu l-legat tiegħu speċi jgħixtru l-affarijiet li ħalla jien nixtieq li nibqa' neżisti fil-memorja kollettiva tru l-kanzunetti li ktibt. Jekk dan iseħħ xew le bid-diskografija li għandek u bil-repertorju tiegħek, kif taħseb li n-nies tal-ġejjieni ħajħarsu lejk? Daqsxejn mistoqsijiet għax ma nistax il-kuntesti u l-parametri jinbidlu ħafna f'temp ta' deċenju waħseb wara fi żmien 20-30 sena. Kif nixtieq ħarsu lejha l-iktar li nista' nipprova ntenni, nixtieq li ħarsu lejha bħala xi ħadd li prova ħafna u li kien jemmen ħafna f'dak li jagħmel u li ma kien ħares f'wiċċ ħadd biex jagħmel dak li jagħmel. Ġifieri ma ħares f'wiċċ ħadd. Ġifieri li dak li kelli ngħid jew kelli nagħmel għamiltu mingħajr ħafna ċensura żejda. Jew mingħajr ħafna tfettiq żejjed fuq kif se niġi perċepit bħala persuna. M'għandix problema li niġi perċepit bħala persuna difettuża. Għax fl-aħħar mill-aħħar dak naħseb li jien speċi. Bat erba' li s'issa spiex ta' għanqlu li ħafna kurzu ta' wan kienet ir-relazzjoni tiegħek mal-udjenza li inti għandek din l-affinità mal-idea li timmanipula l-emozzjonijiet tal-udjenza. Forsi nistgħu naqbdu meta nitkellem fuq manipolazzjoni noqogħdu attenti x'ma rridx mhux mod Machiavellian qed ngħidu. Mhux Machiavellian jew mhux qed ngħid li qed inkun qed nuża l-falsità biex nimmanipula l-emozzjoni, qed ngħid li l-mużika minna nifisha jew l-arti minna nifisha semma hija artifice, jiġifieri hemm ħajt bejna u bejn ir-realtà. Ġifieri ma tista' qatt tkun il-verità fil-milja kollha tagħha. Ma tista' qatt tkun awtentika 100%. Jien naspira li nkun l-iktar giddieb awtentiku f'sens artistiku speċi. U jien minix ċert jekk minn kelli tinstema poetika, minix ċert li tkun giddieb, jien naħseb li ma tagħtix ir-realtà kollha huwa impossibbli li tagħti ir-realtà kollha. Qatt ma tista' tagħtiha fl-ebda kuntest naħseb jien. Qas dokumentarju. Ekku. Case in point dakaw Making a Murderer. Rajtuh Making a Murderer? Le.
vera tibda tinkazza xem ħafna inġustizzji, eċetera, eċetera, mbagħad Google search ta' malajr tajt għanla dan xien in-Netflix. Asħaq kemm tibda titqan għal intidej. Mela, inti qed li smiex inti tipprova tippreżenta kemm jista' jkun parti minn realtà, imma kemm hemm feedback loop bej dak li inti speċjalment fit-tfittxija artistika tiegħek tasal x'imkien li ma tkunx taf li ħadd tasal ġod tal-post għax inti tkun qed tfittex tkun ħadd qabża speċta ta' riskjuża tasal post li mbagħad il-post li tasal fih jinformalek il-bqija tal-ħajja tiegħek li mhijiex artistika. Kif inhi eżatt? Mela, nerġa' prova. Poġġi li b'mod iktar koherenti. Mela, asna fjek teżisti. Qed tgħidlek il-proċess jaffettwax Le, il-riżultat. Jiġifieri, mela, I'm getting to the idea of art imitating life. Sewa, as opposed to life imitating art. Ħatmur Oscar Wilde on miegħek. Oscar Wilde, le, kont taf minn fejn ġejja. Kien hemm dal-ostra mafjus. Kien hemm mafjus bedes mafjus li meta qabduh, meta taf daw kunu latitanti, kunu jistaħbew taħt l-art, eċetera, eċetera. Dan l-riforma ruħu. Le, ma sifx l-riforma. Imma meta sabuh kien li besta The Crow. Tifhem? Ġifieri da ġenwinament kien jgħix ħajja ta' qattil li kien imexxi ħafna kok, eċetera, eċetera. Imma xorta saba importanti, speċta, xorta sab li l-mit tiegħu ma kienx ikun komplut jekk ma jisboħx xaru sew, eċetera. Dera pjuttost cool fil-verità ta' The Crow, I mean. Forsi f'Halloween. Tipo f'Napli, ma nafx nara naqra out of off-brand mill-bqija tal-. Jista' faċendo kurvazzo. Taf kif naqa funny. So the point is this. Mela, ħaniprova nippersonalizza. Mela, jiena ġieli naqbad inħarbex xi ħaġa, forsi nkun qed nesplora karattru, nasal biex nifhem xi ħaġa fuq karattru li mbagħad jispjega xi ħaġa li fuq l-eżistenza tiegħi. Li mbagħad inkun nista' inħaddana u ssir parti Ma nafx hekk u xekk għalija, jien iktar nħoss li dak il-ħsieb u brainstorming nkun għamiltu qabel waqt li qiegħed nisraq minn karattri u episodi f'ħajti li kelli ċans nirrumina fuqhom u l-kanzunetta finali huwa biss distillat ta' dawk l-episodi u dawk il-karattri jew is-sensazzjonijiet li għanqlu fija. Ġeneralment. Dak id-distillat kemm idum, distillazzjoni il-proċess? Mux kull kanzunetta twellida fl-istess kien hemm kanzunetti li tibdihom u jdumu snin reqdin sakemm eventwalment jirnexxek tikkomplethom, hemm oħrajn li dinja rarità kbira li jaslu f'mument partikolari fejn ikollok dik il-bozza li tixel li ħafna jirreferu għalija bħala l-ispirazzjoni l avvolina nqisa daqsxejn ta' klixé din tal-ispirazzjoni, dan huwa episodji rarissimi fejn tiġi kanzunetta u tispiċċa mill-bidu sal-aħħar. U oħrajn ma nafx m'hemmx timeline fiss, ġifieri. Ma kellek esperjenza tal-fenomenu brevi hekk? Xi darbtejn, ġifieri f'14-il sena. U xorta mbagħad naħseb għandek il-proċess jieħ tal-arranġament. Mhux hekk mela. Ma tilestihomx kollha meta ngħidlek li joħorġu l-akkordi, il-chord structure, il-melodija u anke t-test. U t-test joħroġ ukoll? Kważi joħorġu kull momenti rarissimi fejn joħorġu awtomatikament isek qed tirremetti letteralment. Imma ma fenomeni pjuttost sporadiċi dawk. Għall-inqas għalija, ma nistax nitkellem għal-kantawturi oħrajn jew artisti. Ġiri kellek taħdidiet ma' kantawturi oħrajn li għawek il-kontra? Le, taħdidiet li kelli ma' kantawturin ħafna minnhom ħossom fl-istess ilma tiegħi speċi fejn rridu jaħdmu ħafna sabiex jirnexxilhom jiskolpixxu l-kanzunetta finali. Jew sakemm jieqfu għax kanzunetta ħafna drabi qatt finalizzata fil-hemm some point just tieqaf speċi għax xort hemm miljun post fejn tmur u miljun nirtok li tista' tagħmilha. U fuq dawk id-dettalji li noqogħdu nagonizzaw
ħafna, ġifieri, għas personalment jien żgur ġifieri. George Lucas fuq il-films jgħid I never finish a film, I abandon it. Nifhmu x'inhi. L-aħħar tajt fuck it spiex. Ikun hemm każijiet rari fejn tillesti xi ħaġa tgħid iva din hekk kont nimmaġina mitmuma speċi. Imma huma okkażjonijiet rari, rarissimi ħanejdu hekk. U s-sensazzjoni x'inhi ta' accomplishment kbir. Gratifikanti ħafna. Imma jien pereżempju nsib stramp ħafna dawn il-mużiċisti li jitlu fl-istudio ġilin qed insegwi dak li kun qegħdin nixandru online pereżempju u Min jagħmelhom dawn? Sorry? Min jagħmelhom dawn qatt ma serat ma nsertajthom. Mxafen nirreferi għal esplicitament għal-ismiet ta' Imma Malta tajt Malta u anke barra u minxtutna fejn spiċċaw album u għedin jismaw għall-ewwel darba u jgħidu like it's sounding amazing man. Good for them, jien meta nisma' album li nkun għamilna l-ewwel darba l-ewwel ħtieġa li taqbadni għal immur naqbes minn x'imkien għal isfel bid-diżappunti ġifieri. Mbagħad eventwalment nibda nidraw u nibda forsi nkun daqsxejn iktar ħanin miegħi nnifsi, imma hija xi ħaġa li tiċċassani dik il-konvinzjoni inkredibbli li għamilt xi ħaġa straordinarja. Mhux qed ngħidlek li ma jkollokx okkażjonalment inkling li għamilt xi ħaġa tajba, ma ngħid għalija kull darba nisma' biċċa xogħol li nlestu ħafna drabi nħoss dan is-sens tal-kumpless ta' inferjorità għax stajt għamilt iktar u stajt għamilt aħjar. U l-kumpless ta' inferjorità huwa f'kontrast mal-potenzjal tiegħek jew b'kontrast ma' artisti oħrajn li ġieli smajt? Mal-potenzjal tiegħi stess naħseb ħafna drabi. Jew mal-għalfejn li jeżisti potenzjal. Kieku indirizzajt l-mistoqsija 20 sena ilu probabbli kont ngħidlek fil-konfront artisti oħra. Imma llum li kbirtu jien kemm xejn iktar komdu fiż-żarbun tiegħi. Ġeneralment nħoss qed nitqabad miegħi nnifsi stess. Għalkemm naturalment meta jkollok kantawturi kontemporani li qed jollu l-benchmark tas-songwriting inevitabilment ser żomm ruħek iktar sharp u ser tapplika ruħek iktar biex ma tonqos milli twassal il-livell mixtieq kemm lis-semmieħ tiegħek u kemm fuq kollox lilek innifsek ukoll fl-aħħar mill-aħħar. X'inhu iktar importanti għalik? Naħseb nafa tweġiba fatt ma ħassasjer biex forsi nimerħu x'imkien. L-istima tiegħek tal-kanzunetta tas-silta jew tal-udjenza tiegħek. X'inhu iktar importanti li toġob lilek jew l-udjenza? Le, jiena dejjem imxejt fuq il-premessa li ser nagħmel għandu l-ewwel qabel kollox joġob lili. Jekk joġob lili ma jinteressanix jekk joġob xi ħadd ieħor jew le. Però bid-disclaimer li speċi jien ma jinxtaqs tant uniku fl-univers li jekk ser toġobni xi ħaġa ħankun l-uniku wieħed li toġobni. Perswas li hemm mijiet hemm barra li għandhom l-istess inklinazzjonijiet u l-istess affinitajiet tiegħi għal daqstant ma tantx hija xi ħaġa li tħassibni u li ninkwieta ħafna fuqha. Imma tittoġob primarjament lili. Niftakar snin ilu dejjem kont meta kien għadni fl-ewwel armi fil-kitba tal-kanzunetti jew kien għadna actually mid-day to day biex nikteb kont saqsejt lil membru ta' grupp lokali li dak iż-żmien kien invoga ħafna. Illum minsi ovvjament kif suppost ngħid jien. U kont staqsejt speċi xi tfittex meta tpoġġi bil-qeda biex tikteb kanzunetta u niftakar kien bdili din il-diskursata patronizzanti ħafna billi jwiddibni li l-ewwel poġġi bil-qeda u jipprova jifhem l-udjenza xi trid. U niftakar li internament kont diġà irremettejt ftit farqek. Kont qed nitħaq internament speċi u qed okej, tipo hawnhekk mhux ħansib. Reklam nifhimha. Eżatt. Mu ħansib ebda pointers speċi.
Biex immorru lura, Ġannu, right jew? Ġannu għet part mis sales team il-ġdid. L-idea ta' daw il-nies insomma li tajt li kif jkun għati xandru live minn Facebook jgħidlek wow, it's amazing. X'taħseb dwarhom? X'jaddilek minn moħħok meta tarhom jagħmlu din il-ħaġa? Xi ġudizzju tgħaddi, le? Jekk għandi xudnej għamnejkin jien jew huma. Ħafna drabi. Jew ekku mhix ferħanin iżejjed, jien dejquna daqsxejn in-nies ferħanin. Konsensati. Ħafna speċi. Mhux in-nies pożittivi, in-nies pożittivi jien okej bihom ħafna, in-nies ferħanin, immaġina l-tqajt ma' ħafna nies ferħanin int fajtek hekk. Ferħanin kuntenti jew ferħanin jisfurzaw li juru faċċata kollha pożittività u ma jextu ebda dawl fuq l-insikurezzi u n-nuqqasijiet tagħhom, bażikament. Li jiexu jisu living meme biex nkun iktar ċar. Ġviri, u konsensati dik għandek forzi speċa f'momenti meta inti tkun qed tikkontempla l-eżistent, jkollok pereżempju kriżi esistenzjali. Kull jum ġifieri. Ġieli tgħid għal dawn li mix-xeħta tagħha kriżi esistenzjali ma jaslux li jikkontemplawha, ma jaslux għaliha. Nejr għalihom. Ġi ma tantx jiena fan tal-ignorance is bliss idea. Le nippreferi nkun indannat u konxju ta' xemma dwari. Speaking of indannat. Mux għatni li persuna indannata l-ħin kollu dal. Le. Dal-għodu tkellimna ftit fuq. Tipo, kont mela qabel fuq il-Facebook speċta, inti għandek isek tlet persona, sanajlek għandek il-persona tal-mużiċist, mux hekk, il-persona tal-mużiċist, għandek il-persona ta' dak li inti fuq il-medja soċjali, fuq il-Facebook, ma takx tal-Instagram li l-ek ma' No bodu mezz Instagram, ħafna. Umbat għandek speċ ta' nidem li inti għal-familja rabot. U fil-kontest tal-Facebook għamilt ħabta kont tinħas il-rabjat. Imma l-problema ta' dawn is-social media għan elezzjoni li kull emozzjoni bħal donnu tiġi amplifikata għal miljun darba s-sekonda li xandara, dan, inti xandar, da bħal dawa. Dawa li tisma' ħafna f'sta triq. Tgħaddim fuq rasek u stati kasa, ma s-sekonda li tgħidha qudiem mikrofon u qudiem udjenza. U nfurur. U social media huma daqsxejn hekk fil-fema tiegħi, it's like a hyper reality fil-verità. Għalfejn taħseb li meta x-xandar dawa tinħass ħafna għar? Rrid naħseb fuq għani. Tajtni x'nomad ukoll. Ma nafx, jisu il-fatt li hemm udjenza jibdel id-dinamika kollha tal-affari. Jista' jkun ukoll l-istorikament min kien jingħata pjattaforma li xandar kien jingħata pjattaforma bil-premessa li mhux se jkun offensiv. Għax ġeneralment min jikkontrolla l-pjattaformi tal-broadcast biex aħseb naqas biex fi żmien il-PBS u eċetera. Qabel ma l-internet iddemokratizzat kollox biex għand il-platform iridu jgħidilek xi ħadd, jew jgħidilek il-gvern, jew jgħidilek il-partit, jew jgħidilek biex u inti naħseb mitlub li tkun konformi ma' set ma' etika li mhux offensiva. U naħseb issa forsi li dik qed tinkiser ftit forsi għal xi wħud xi naqa' xokkanti. Jien naħseb ukoll hemm element li kultant il-kontroversja b'xi mod jirnexxiela tniggess issa mhux qed ngħid li tgħid kelma ħażina kontroversja jew li xi ħaġa li tippersevera fiha dejjem ta'
minkejja li forsi għandi ċertu attitudnijiet u metodi jidruspinti, xorta konxu li marċin kun self-indulgent, speċi, jew li naħleb dawn l-affarijiet għal-konvenjenza tiegħi għall-attenzjoni. Donnu tqanqal l-ħtieġa tan-nies jew whoever li jisma' biex jesponi il-benevolenza u kif taqbad tgħid u l-valuri sodi tiegħu u bħal donnu tqabbadhom l-impuls li jperċuhom quddiem kulħadd u naħseb kultant għalhekk ċertu kontroversja tqanqal dik il-forma ta' reazzjoni. U ċert li għamluha waqt li huma koxxenti li qed ikunu ipokriti kbar, ġast il-fasad li jridu. Tasbu jkunu koxxenti? Ma jistax ikun ma tkunx. Ma nixtieq nemmen li huma speċi. Nixtieq nemmen li jarfu li. Daw inti qed tgħidallew li jimmoralizzaw qed Eżattament. Ma nistax nimmaġinaw mor joqdu bil-lejl u verament jemnu li huma nies ta' fibra daqshekk. Daqshekk dinjetu ngħidlek. Isma', forsi jindalu ġifieri fuq l-affarijiet. Jiena perswas li għandek żball il-tqajt ma' nies li m'għandhomx il-fakultà ta' fakultajiet introspettivi. Forsi għandu sfidi fil-awareness tan-nies jiena. Ħaġ pożittiv. Dina jiena l-tqajt, kont naħdem pereżempju f'fabbrika fej l-len ma kienu jikkontemplaw xejn l-len. Il-tqajt ma' wħud fil-fabrika li ma kienu jikkontemplaw xejn l-len mill-shift, l-overtime u jew l-qoddisa jew li jsiru ħara fil-weekend u l-Milan, eċetera, eċetera. Biex ikunu parametri vera żgħar fej jistgħu jimirħu bil-ħsieb tagħhom. Ġifieri introspectively ma kienux jaslu ġiri, kien jipprova jkolli dit-tip ta' konverzazzjonijiet fil-kantin u hekk. U l-qajt, ġiri, mhux għax kienu jaħdmu fil-fabrika, ma niftakar esplicitament li ma dawn ma kienx il-na tal-imkien, speċi ta' fit-taħtita tiegħi. Diment li ma nafx minn xtraw il-Milan il-weekend l-għadda, speċi m'għandna kważi xejn fuq xi ngħidu. U l-smoke. L-smoke taqqat il-kulħaddhom. Mux li l-izgu. Mux li l-ek? Mintix fan tal-smoke? Mux ħanek l-għat ma provajta. Mandi ċertu antipatija lejja. Istra? Għax nara li tiddetta ħafna divertiment ta' bosta, speċi. Nafx għax kont f'pożizzjoni fejn s-serata hija determinata rotta taħħa fuq min għandu l-smoke, speċi. Ija. U morru emmek, speċi. U nara tibnu kol sens falz ta' amicizja. Ta' komunità u ħbiberija li għazziz li l-istan. Mux kol il-bar spiex ta' fil-fat ma nixrobx frekwentement ħafna. Nħu għos ninfaqa kultant ma mux spess regolarment. Binger inti ġifiri? Binger, għet li jek jixrob ħajbqa jixrob, la? Tinfaqa kultant, mux jek tiġi? Kultant, imma ġifiri nażel. Ġifiri tajt l-lum għandi għabtit nsir zibel u ħansir zibel. Imma ġifiri forgetet li mmur kull weekend u noqgħod. Għat kontek? Le. Għat ma kontek, dejjem kellek. Dejjem kont narax atteċċament stupidu biex inkun onest. Dejjem kont nara jisa ħarba minn xi ħaġa. Fil-fatti, ma nafx. Fantastic distraction. Mhux qed nippromovi l-alkoholizmu, ovvjament. Però u meta tinfaqa ikun hemm raġuni għalfejn tinfaqa jew sempliċement ħossa xi ħaġa vixxerali li tajt. Totalment vixxerali u nkun irid naqbes il-limiti tal-pjaċir. Jien ikkonsidra li kapaċi nieħu gost kbir soċjalment mingħajr dawn il-lubrikanti soċjali. Però nkun hemm okkażjonijiet fejn inħoss l-ħtieġa bħalma jħossu bosta u nempatizza magħhom li taqbes il-limitu speċi. Meta il-limitu jibda id-dejqek u
tkun taffeċ ftit. U ġifieri xina din għandi problema bil-limit, użbiri. Jow, kelli ħafna iktar u issa speċa naraf li għandi problema bil-limit u għallura noqgħod il-vot minnu. Għasna fiq, ċimmur iktar fuq kemm jħobb jenfaqa Mario Vella speċa, x'naħseb għamil min interessaħ. Pero ħamur l Pjuttost persuna bilanċjata f'dak id-departament. Soċjalment allura, jekk il-xorb ma jtikx, ma jenekx biex tillubrika. Dele, mandiġ bżon dak il-lubrikant. Eżatt. Ma nifhem. Xitik pjaċirek? Tini pjaċir kbir, il-xorb u anke Le, mux il-xorb, xitik pjaċir meta tmur biex innaf tiltaqa' man-nies. Xi tkun qed tfittex? L-umorizmu huwa naħseb l-iktar ħaġa li nfittex persuna u waħda mill-iktar affarijiet mhux ħankun esklusiv meta ngħidha. Speċjalment l-umorizmu kattiv inħobbu ħafna. Għandek fejn għandi wkoll, Nixtieq naħseb li għandi iva. L-umorizmu kattiv il-ġenerożità hija xi ħaġa li napprezza ħafna, speċjalment fejn jidħol il-sim ta' pjaċir, dejjem nimmaġina għandek ħbieb li meta toħroġ joqogħdu jikkunsidraw kull solt li ħajhom fuq. L-għalmak mhux ħbieb tiegħi. Eżattament, u laqqas tiegħek kemm jista' jkun nipprova nevitahom dawk it-tip ta' nies. Ġifieri jiġmu dal-personaġġi u li magħhom nista' naqbad argumenti li jalteraw bejn is-serjetà u l-assurd u kultant f'salt. Jiena fan kbir tal-assurd ġifieri. Id-distinzjoni bejn artist, mużiċist u I would say entertainer. Mela, asna feżat għal-fejret, hemm ħafna affarijiet li jinformaw dik il-mistoqsija, u waħda kien hemm ħafna biex ta' uproar ta' Jien ma naħsibx li dejjem jistgħu jinfirdu minn xulxin, waħda ma teskludix l-oħra, ma jfissirx li entertainer mhux artist, ma jfissirx li artist mhux entertainer. Imma hemm ċertu instanti fejn distinzjoni hija ċara fl-opinjoni tiegħi. Meta entertainer mhux kapaċi ġelek tħares ġewwa fik fl-ebda mument, fl-opinjoni tiegħi ma jitraxxendi qatt ir-rwol tiegħu ta' entertainer. Tħares ġewwa fik b'xi mod joqorsok jew ġelek taħseb. U li tik bazz kbir, per eżempju? ħaġa ma teskludix l-oħra jista' jtik bazz kbir ukoll. Ma fis-sens, aħna qegħdin tilqu permessa fejn il-kelma entertainer jisa xi tag derogatorja. Jien ma nħares lejha hekk speċi. Le, mhijiex. Sempliċement nagħmel ċertu distinzjoni bejnethom dak. Ma taħsibx li artist biex bniedem ikun artist għalik irid ikollu il-kapaċità li ġalek tħares ġo fik inkella. Biex jaqdi l-funzjoni ta' artist nħoss li dik hija dak huwa fattur essenzjali. Issa mbagħad xi sejjaħ lilu nnifsu. Le. Dik ħaġa. Le, l-assessment tiegħek jien arid x'jagħmel artist. Mhux eżin l-artist x'jagħmel. Kemm mistoqsijiet antipat kienu. Welcome to my house. Kif għadni, kif spiegajtlek li b'xi mod naħseb artist dejjem għandu jieħu reazzjoni mill-udjenza. Jekk mhux qed jislet ebda forma ta' reazzjoni, jekk mhux qed ikun daqsxejn ta' enigma għalih, naħseb li jista' jabdika minn xogħlu. Hemm xi affarijiet oħra speċjalija, pereżempju artist huwa xi ħadd li jieħu ħafna riski. Nara daqsxejn awtomatika biex tkun artist tieħu l- dik id-distinzjoni bejn artist u pereżempju mużiċist pereżempju. Ma jiddependi x'tib ta' riski wkoll ta' x'kultant neżaġġe. Għandna film erotiku għaddej fl-isfond. Ħareġ l-extensionist. Iktar ngħid m'għandux jibża jesponi ruħu jkun vulnerabbli qudiem l-udjenza tiegħu. Kemm hu riskju mhux riskju
kultant nara daqsxejn romantiċizzata ħafna din id-definizzjoni ta' riskjuża, I mean, riskju tmur taħdem L-Afganistan, per eżempju. f'xi majn, f'xi 2 kilometri taħt l-art u ma tafx inti s-sar tara dawl tax-xemx l-għada. Mux riski, imma li. Qed nipprova ngħidlek l-irwol tal-artist huwa forsi daqsxejn romantiċizzat u bil-kemm ma ngħidlekx rispettat iżejjed okkażjonalment. L-irwol anzi, issa di stramba ħerġa minn fommok, imma per eżempju, speċa għalik niftakar meta kien miet dak Philip Seymour Hoffman. Biex niftakar għamilt l-għodġu zaħirek fuq bħala attur u kem u x'kontribut ħalla warajh u kem kien speċa seminali, eccetera, eccetera. Biex għawrejtu ħafna rispett. Seminali ma nafx kemm kien, ġust kien Ma nafx kux seminali. Ġobna ħafna. Li ħalla warajh speċa repertorju ta' affarijiet. Legat cinematografiku konsiderevoli. U speċa kienem vera, li jiena ħassejt li kienem vera ta' rispett. Inti tħoss li l-artist irrispettat, jew hemm wis artisti li jistħolhom rispett ma' mhux forsi ħan niftihem ħażin. Biex qed ngħid li ma jistħoqlux li jiġi rispettat xogħol u kull xogħol għandu jistħoqlu li jiġi rispettat, imma forsi kultant fil-komunità kulturali Mutant tkellmu fuq il-kelma artist, jisna tkellimna fuq xi xaman modern speċi, xaman kontemporanju, fil-sens. Ma tantx nara hekk jien onestament. Għalfejn taħseb li wasalna sem. Taħseb li minn dejjem kien hekk dil-venerazzjoni għal. Għax għal żmien twil naħseb li l-artist kellu rwol importanti fil-kultura pop biex jiskolpixxi il-femijiet u l-gosti tan-nies. Illum sinċerament ma nafx kemm fadallu dik is-seta. ċert li fadallu ma mhux fl-oqsma għall-inqas li l-iktar li jinteressaw li l-mużika u l-ċinema primarjament dak huma l-iktar żewġ metodi ta' espressjoni li jogħġbuni. I mean, il-mużika pop tal-lum ftit għadha tipproduċi fenomeni kulturali li influenzaw il-ħsieb, l-ideoloġiji u d-dera tas-semmija. U mhux assenti għal kollox, jiġifieri, imma ħafna drabi nsib li huma jew short-lived jew nieqsa mill-impatt li kellhom fenna fin 30-40 sen ilu. Parti mir raġuni hija għax il-mużika u ċ-ċinema llum iridu jikkompetu ma' bosta mezzi ta' divertiment jew mezzi artistiċi oħrajn, għandna overload ta' affarijiet, għandna eċċess ta' għażla u dal-eċċess ta' għażla diffiċli biex iwaslek teżerċita l-istess seħer li stajt teżerċita 30-40 sena ilu. I mean, semmi li l-ikoni pop tal-lum u għajdli x'influenza materjali għandhom fil-mainstream speċi. Li kieku għaw David Greg Kurpani żgur ħajargumenta Kanye West. Li mhix kapaċi nargumenta favori għax ma nafx biżżejjed fuq l-istorja tiegħu ftit. Biex għal naf li Kanye West kien semenali għal ċertu stil ta' host fil-hip-hop ma semna ġifieri kapaċissimu bħala producer, però ma nafx influenza. Jiena mhux qed intenni dan mhux qed nalludi għal forsi biex ma nix miftieħ ħażin li llum m'għandniex sugu fil-mużika kontemporanja jew li m'għandniex artisti ta' sinsla xejn minn dan. Qed ngħid li ġast għandna barax u eċċess ta' li ma jippermettux għall-effett ta' li bħal donnu tiddevja l-attenzjoni ta' semmi sar jisu persuna b'ADHD ħafna drabi, ġifieri anke nara il-patterns li bih jisimgħu n-nies speċi hard disk mimlija disk jibdew minn diska jmorru għall-oħra, il-format tal-album inħoss
li qiegħed Le, dak kull ma spara jmut Gosfor, dak Gosfor kważi kompletament, ġifieri. Idea li tpoġġi u tisma' u tinvesti ruħek u titlaq ruħek totalment f'dan il-ħoss f'din id-dinja magħmula minn vibrazzjonijiet tal-arja, vibrazzjonijiet mużikali u testi mżewġi magħhom għal ċertu ħin di permettilek forsi timmedita iktar fiex jina li smieħ tal-mużika hija forma ta' meditazzjoni u kontemplazzjoni wkoll kultant. Ovvjament jiddependi minn dak li tażil li tisma' ma jista' jkun ħafna drabi kien inqas fi żminijiet formativi tiegħi definittivament hekk kien. Dak il-żmien spiċċa. Issa ma rridx noqgħod hawnhekk nirrumina fuq il-passat u ngħid kemm il-passat kien aħjar mhux qed ngħid li kien neċessarjament kien aħjar, qed ngħid li kien differenti. U ħajkun ħafna iktar differenti 20-30 sena Aktar memor. oħra down the line m'għandix idea x'forma ħadd jieħu l-kanzunetta 30-40 sena oħra. Llum pereżempju il-kanzunetta timxi bl-istess pass li timxi l-ħajja tan-nies nara jenu bil-pass li jimxu anke il-mezzi soċjali fejn tirrifletti n-nuqqas ta' paċenzja tas-semmieħ u nuqqas ta' ħin tas-semmieħ. Fil-fatt hekk tisma' f'dan il-kanzunetti ir-ritornell illum il-ġurnata f'20 sekonda flat ikun diġà daħal fil-kanzunetta 20 qabel kanzunetta qed tieħu iktar il-ħin tagħha I mean kont taffordja ġebbida minuta qabel tidħol għar-ritornell. Ġifieri dak il-paċenzja fir-rigward tagħha jidher li osfrot u naħseb il-challenge għal-kantawturi ta' żmienna jew dak li jrid jibqgħu relevanti huwa kif ser jirnexxielhom within dawn il-parameters jeżerċitaw xorta s-seħer tagħhom. Jien ma tantx jintajjeb għalli għana ammetti fis-sens. Qiegħed probabbilment fit-triq li nsir relevanti minna ftit snin oħra. Ma nippruvaw b'xi mod nibqgħu relevanti ġorta waħda. Tu speċjal sa ċertu punt anke dan il-format tal-podcast huwa naqra l-antitesi ta' dak kollu li jgħidulek spiex ta' meta tibda li jgħidulek u li tibda tinnota meta tibda taħdem fuq l-internet spiex jgħidulek isma' l-ewwel 7 sekondi huma kollox, l-ewwel 7 sekondi titfa' xi ħaġa xokkanti u xi ħaġa divertenti ħalli biex iżommhom hemm, eċetera, eċetera. Però il-podcast jixed li shorta watch. Ġifieri li forsi tant iffukajna għal snin twal, isu l-pendlu forsi qed jerġa' there's a vacillation għandna l-oħra. Li tant għamilna żmien fej in-nies dejna nitma'hom affarijiet li huma brevi to the point u speċa kollox is high impact li jisu issa forsi xtiequ wkoll naqra minn dil-meditazzjoni li qed tajt inti. Jista' jkun, jalla. Ifhem in-numri hekk juru spiex ta. Xi ħaġa biex nissottolinja però li bdejt tajt inti fuq il-mużiċisti u l-impatt tagħhom fuq il-pop culture. Jien ma nafx jien kont imur nagħlem, kont nagħlem ġo sekondarja. Kien hemm xi ħaġa li ma kontx tagħmel int nibdew. Vera ftit, man, vera ftit. Għamilt lesson jazz ma' Felix Busuttil. So close enough. Żeffin li ma jafx jisfen. Tafu għatiet ta' Felix Busuttil tal-żeffin li ma jafx jisfen. Yes, man. Mela, so, kont jgħet l-mort namel, għattilom biex ta' x-mużiċisti joġbukom, daw tfal ta' 15 sena, l-iktar tfal fuq ruħom tal-iskola, ġifiri daw kolla, anka l-uniformi kif jilbsuwa, jisom rappers jilbsuwa, sewa bil-għalzit għalla sa taħt bazwa għanna sar kubtejom, bil-mixja u għek, x-mużika tisimaw? Kolla jħarsu lejxu xienek xie 10. Ma nisimawx mużika ħana zir. Insomma, mbagħad jagħmellek, dik li jdoqqu fuq GTA li toġobna, dik x'isima, dik tal-GTA. Bas daw GTA Grand Theft Auto. Grand Theft Auto, ejja. Il-formazzjoni kulturali tagħhom ġejja mill-video games, l-10 li huma ġifieri, u indipendentament wieħed mill-ieħor għax daw jodilabbu l-video games għar-rasu, ma mbagħad meta jaslu l-iskola speċa jitħattu xi naqgħdu wara.
Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Imma, di kien vera xokkanti, għax aħna meta konna l-iskola, dak li kien jiddividina jekk kontx rocker, rapper, jew party people. Ma nafx kellkomx daw il-kategoriji. Kellek kien daw distinzjonijiet. Kellek daw distinzjonijiet. Għalihom, le, ma. U tkun strampek tkun it-tlieta li huma. Ma tistax tkun għalla turncoat tu. Tkun turncoat, le. Notella u bil aħna ma kienx permessibli aħna l-iskola tagħna. Iġviri, u iktar ma jmur, u anka dik special idea tal-iskarsità u iktar ma oġġetti kien biex għajin niftakar żmien fej, ma nafx tiftakrux il-Black Toe il-Mosta, indur lej il-mikrofon, ma nafx tiftakrux il-Black Toe il-Mosta. Il-Black Toe, memorja vaga tiegħu. Il-Black Toe kien jagħmel il-mobile discos, imma wkoll kont mur għandu bil-lista ta' songs li tisma' u jagħmel lek kasett. Tmur bil-lista, per eżempju 16 silta, u jtik 8 fuqna u 8 fuqna oħra, u speċna jgħidlek ejja l-ġimgħa d-dieħla per eżempju 5 oħra, u tiħli round off, or whatever, u jtik kasett bil. Piraterija fl-qwa tagħha. Speċna qabel il-Napster kien hemm il-Black Toe, taf kif? Monti qabelhom kollha ġifieri. Jippreċedihom kollha, imma il-Black Toe kien aħjar għax kien custom. Għandek it-mur għandu bil-lista l-ar, pero l-ar ta' il-Black Toe li kultant ma konti tolbu silta li ma jkollux. Mbagħad f'daqqa waħda tisma' l-Vanilla Ice biex ta' mhux rap tħobb inti għal-mod. Fit-tfuliti niftakarna nrekordjaw il-kanzunetti direttament minn fuq ir-radio għal fuq il-kazett u nitolbu l-alla li DJ ma jibdix iparla fl-outro ta' kanzunetta. Niftakarni li l-isħaħem għajmin niprofa nirrekordija xejdu la ta' l-kanzunetta popolari ta' Kate Bush. Popolari ta' Kate Bush issa qed nimru. Lawa. L-lum għandi sħaba f'moħħi mhux qed niftakar. Tit kafe? Aħjar iva. Ħanġibu lek kafe, għandu lek kafe. Ġiljan, tnej espresso. Dos espressos, por favor, one for me, one for the men. Għamil li baguette. Wuthering Heights. Wuthering Heights. Ma nafx. Kelli fissa fuq dik il-kanzunetta, meta kont żgħir, kelli fissa kbira. Wat għandi sal-lum fil-verità. Għalfe, x'jagħmilha oġġettivament tajba? Kien ħossu vuċi li qatt ma smajt bħala għandha vuċi distintiva ħafna Kate Bush. Qatt ma kont fen. Jiena vera. Immaġinaħ jisu fatati kanta. Għandu otherworldliness, Eżatt. Eterjali ħafna. Eterjali hija kelma eteril hija kelma eterjali. Jiena naħseb dawn ibduna l-lingwisti. Jiena li hija nagħmlu lista nippostjaw fuq kelmet il-Malti. Tużaħ inti kelmet il-Malti? Nużaħ huwa utli imma annoying ħafna wkoll. Għax ħafna drabi r-risposta tingħatalek ma' tielet post u kulħadd jibqa' jew jagħti l-istess risposta jew interpretazzjoni personali tiegħu ta' risposta li diġà ngħatat. Ego trip lingwistiku f'daqqa waħdek. Madonna jkolli għabtit nifgom kultant. Ma wis sever, għax jiena ħoss li napprezza jinnużaw. Malix wis sever, jekk inti bniedem għandi nifhem li laqgħet tippostem inti bniedem ta' ċertu livell ta' intelligenza, qed nassu. Jew ta' strujt mill-inqas beġi. Jekk qed tara li risposta ngħatat u ngħatat sew għalfejn ħatibqa' iġġebbida. Ma tafx tiegħek. Hemm xi mod, żomm qed nipprova nkun klementi. Hemm xi mod forsi nibda nobodhom miegħek bżonn sekonda. Hemm xi mod kelma kbira. Imma inti qed kollok qed tittallaqhom jiġifieri. Nobodu l-Karastanja Navarra biss. Imma hija. Madonna. Xempju ta' mhux ta' kelmet il-Malti imsiken. Hija wasit li niġi bżonna ħafna personalment, ġifieri huwa utla ħafna għalija. Ma please, meta tingħata risposta tibqgħux tippostjaw. Tippersistu. Ħadnija risposta. Għal-missierek, però. Fejn il-kelma semitika, ma nużawx il-kelma romanza, per eżempju. Ma użajtu l-kelma sever. U nista' nkun naf minn ħatar il-missieri il-prinċipali. Għax jaqbel mija allura importanti, però flok il-kelma sever, per eżempju, mhux isbaħtajt aħrax.
Aħrax jew qiebes. Jew jibes. Ibes. Le, għara. Le, Grazzi, Wejza fit-tinti. ma taqbilx ġifieri, le. Le, kultant Sever, uża ħrax, kultant uża sever, għalhekk għandna għal sinonimi, għalhekk għandna l-lessigu wiesa. Maltija hija aħrax, mhux sever. Le, isma', iftaħ il-ktieb, iftaħ il-dizzjonarju ta' kulina, issiba sever mela edemmek, la edemmek. Jekk inti forsi joġbok it-turkwas, jiena jogħġobni l-aħdar u hekk ħanisma' Forse tibda mela ma' ħafna avukati ġon, jew nies li tħarġu fil- Dik kienet l-adolescenza tiegħi u mhux se naqbduha. Dak ħobbu jużaw kliem Italjanizat ħafna. Jien ġobni l-kliem fil-surit kollha tiegħu. Surit hija? Sura hija Maltija, aċċettabbli nista' nkompli. Mela, Alla, ma nafx fejn Madonna konna. Isma', Il-kafe konna. il-kafe sa jiġi, whatever. Il-page? Ta' kelmet il-Malti, naħseb mek s-sorti għajnija. Ma naħsibx ma fejn neħlu hemm. Ma eħle, nistaw naħseb traxxendejnieh dak it-tragward. L-artist Malti, speċta, inti taħseb dwar il-level ta' arti l-sir Malta, speċta, mod ġenerali, mux speċta dak l-esponentek, biex ta' tħoss medjokrità, Jien naħseb li l-medjokrità hija dejjem iktar prevalenti fi kwalunkwe pajjiż mhux f'Malta biss. L-eċċezzjoni li nara hawnhekk hija li minn mhuwiex medjokri ġeneralment huwa mogħti l-ġemp, però as opposed ta' dak li jiġri forsi f'kulturi oħrajn. U għandi idea għalfejn din tiġriex. Ħafna drabi jien insib l-nies li huma validi fil-ċirkwiti tal-arti, issa naturalment mhux qed inkun kategoriku, dal ngħid jien dejjem jista' jkun dibattibbli u eċċezzjoni tal-li. Imma n-nies li jogħġbu lili u li jintrigawni huma dawk li mhumiex laqa. Dak li m'għandhomx isina f'sorm ħaddieħor bil-Malti. U dan il-pajjiż mhuwiex ħanin man-nies li ma jelaqgħux. Dak is-somma. Forsi ma nibżonn il-ħniena tal-pajjiż, X'inhu? Sexa forsi ma nibżonna l-ħniena tal-pajjiż. Le, m'hemmx bżonna, imma biex inħoss li hemm lakuna bejn il-mainstream u l-arti li inqis valida jew l-xogħlijiet li jixirqilhom ikunu esposti l-iktar udjenza wiesa. Issa mhux qed ngħid li b'dan il-lakuna jew b'dan in-nuqqas ma jistgħux dawn l-artisti jikkoeżistu fil-kultura tagħhom artisti oħrajn xorta jsir u d-disseminazzjoni ssir. Ma biex ikun hemm paradigm shift sostanzjali naħseb anke fil-gosti popolari tan-nies jeħtieġ li din il-lakuna b'xi mod tiġi eliminata. U kif taħseb tista' tiġi eliminata? Inti qed talludi għal fatt li pereżempju ċertu wħud ma rridx forsi anke tina eżempju speċifiku ta' xi ħadd li tħoss li huwa mwarrab mhuwiex medjokri imma ma jingħatax l-opportunità, mhux l-opportunità, jisu ma jingħatax aċċess għall-udjenza wiesa biżżejjed biex forsi jsir dal-paradigm shift li qed titkellem dwaru. Anke iktar anke sempliċi programmi ta' informazzjoni u dibattitu fuq l-istazzjon nazzjonali, ma tħoss li l-affarijiet jibqgħu dejjem fuq livell superfiċjali u kosmetiku ħafna. 100% għalhekk qegħdin hawn. Hija evidenti, ma innaf anke jekk nitkellmu dwar mużika li l-qasam li fih nimraħi jien bażikament dal-aħħar 10-15 sena kienaw bażikament xi ħaġa li viċin rivoluzzjoni fil-kanzunetta Maltija. Rivoluzzjoni li ħafna żgħażagħ huma familjari magħha laqas il-żgħażagħ li interessom
mill-mużika li huma appassjonati tal-mużika, imma mill-istazzjonijiet nazzjonali u mill-istazzjonijiet in ġenerali din ġiet bypass di qatt ma seħħet. Qed tifhimni? M'hemm ebda raġuni għalfejn l-istazzjonijiet tar-radju tal-pajjiż ma jdoqqux fenna fien xi grupp bħal Brodu speċi, kuljum speċi, x'in il-problema? Naħsbu li l-udjenzi huma daqshekk stupidi, jien naħseb li huwa taħlita ta' ignoranza ġenwina tax-xandara, ma tgħid ignoranza ġifieri mhux naqs ta' fakultà li taħseb ignoranza li ma jafux x'qiegħed iseħħ, mhumiex in tune mal-bidliet ta' żminijiet. Jien nara daqsxejn assurda x'hekk inti xandar u xandar il-mużika għandu jkun l-obbligu tiegħek li tibqa' li ma tkunx out of touch ma' dak li qed jiġri mużikalment fi żmienek. Ma għandux bil-forsi ikun l-artist li jiġi jittallablek biex iddoqlu kanzunetta, apparti il-fatt li ħafna minn dan nies huma din jitużu mhux ħajgħodu jiġu jittalbulek biex iddoqqu l-kanzunetta. Issek ħadd ieħor huwa vixxidu biżżejjed u les li joqgħod imur jħobb dar in-nies u jimmassaġġalhom li jgħu tagħhom biex iddoqquh jagħmluha fis-sens nies oħrajn ikollhom isibu outlets oħra. Wake up! Your meeting's been moved an hour earlier. We've got you covered in the desperate times, in the challenging times, in the good times, and when you just want to wind down. We're everywhere whenever you need us the most. ECABS, together for the journey. Materjalment, ekonomikament, għal-jom xatam il-differenza kbira għal dawn speċi, l-artisti speċi huma trailblazers fil-qasam tagħhom, imma iktar nara għall-indukrar tal-gosti popolari importanti li din il-ħaġa beneficiary u hija l-udjenza, mhux l-artist. Gawdi kulħadd, gawdi kulħadd xorta waħda x'inti jekk għandek udjenza li qiegħda tiġi indukrata iktar, mela iktar artisti jistgħu ħossuhom liberi li jesprimu ruhom b'ċertu mod as opposed minn mod ieħor. Jien naħseb ħafna minn daw ix-xandara il-policy tagħhom li ma joffendux. I think jagħmlu żball. Li ħasra kbira. Li ħasra kbira. Huwa privileġġ li tkun office. Li tkun office. Jiena li nara mhux stramp imma li nara li huwa ovvju huwa l-fatt li pereżempju band bħal Brikkuni meta tagħmel kunċert dbieħ numru sostanzjali ta' biljetti. Sewa. U ħafna minn daw in-nies li qegħdi jkunu qegħdin fuq ir-radju fil-verità. Ħadd ma jinteressa ħimur għall-kunċert. Ħadd ma jinteressa ħimur. Jista' jkun hemm żewġ raġunijiet li jista' jkun one forsi għax issa jekk smajtu bajt nisma'hom fuq ir-radju ma insomma ma sibx li hija Le, kif taqbatit? Hemm din l-avarija bejn dak li huwa perċepit bħala suċċess u s-suċċess materjali. U again din hija daqsxejn bejn frott l-avvent ta' social media u koll in a way u a distortion li joħolqu r-radijiet lokali u koll fis-sens illum jekk għamilt attività jew whatever u preżentajta b'ċertu mod biex nuża dik il-kelma odjuża professjonali u pakkeġġata vera sabiħ u riklamajta fuq Facebook, fuq mezzi soċjali oħra, whatever, u ħadd ftit ritratti ma' nies li ġew tista' tippakkeġġa bħala suċċess u donnu nies jarawha bħala jien vera mhux aware ta' dal-fenomenu. Bħala tali, jekk tidħol fl-arti viżiva pereżempju, fid-dinja tal-pittura teżista ħafna din l-affari, fejn nisemlok exhibition, jidulek erba' ritratti, opening night, minn perċezzjoni tkun li mnjaf x'interess anqlet din l-eżibizzjoni, ma fil-verità kunu actually ftit dawk in-nies li jkunu ħadu interess fija u l-impatt laħallit wara jerġa' kważi negliġibbli. U x'inhi l-inċentiv għall-artist biex jagħmilha lil ħaġa? Immaġina biex jibni portafoll pubbliku
Nimmaġina. Għabli anka speċa naħseb din il-photoshoot u għek tkun parti minn xie Għaddi ta' photoshoot soħra, ma tinnutax per eżempju anke banet ġodda li jiġu kreati fis-sens ikollhom 5 photoshoots u 3 songs. u żewġ kanzunetti rekordi, speċi tipo jew paġna fuq it-Times u tipo kanzunetta reġistrata. Single, disproportionate. I guess, ifem, xorta nemmen li hemm ċertu valur fil-kapaċità li kollok li ġib l-attenzjoni. Għalmenti saker għal l-affarijiet, ġifir. Saker ma tajlix. Le, jimx għadnejlek li pubbliċità miex importanti, imma jekk għata pubbliċizza għara li għandek xti pubbliċizza. Issa, mbagħad għandek situazzjoni oħra fejn il-pubbliċità motija tagħti letteralment stampa distorted ta' dak li materjalment tal-impatt materjali li qed taħalli artist, whatever. Anke jekk nieħdu ċertu stalwarts tal-mużika lokali, jgħidu l-pop starlets li għandhom xogħol nidħol semmi ismijiet. Il-perċezzjoni hemm barra huma l dawn jgħixu fuq il-mużika oriġinali tagħhom li għamlu huma jgħixu fuq il-persuna tagħhom li differenti ħafna. Ma daka artist fallut jien għalija. Tifhimni? Jew ikollhom day job li x'in il-problema li tisħaq jew tissottolinja li inti għandek day job u li kieku m'għandix id-day job kienet tkun impossibilità għalija li ma naħsibx li hemm possibilità, nafal me għattalu, ma naħsibx li hemm possibilità, ġviri. Naħseb li hemm ċertu sense of security li għati id-day job. Ma din istituzzjoni ta' advertising kostanti, ta' barrax ta' advertising, jaxħax nsiba irritanti u oppressiva ħafna. Anke, jien niċċekkja kważi kull esponent mużikali lokali, għamin anke tipo emma l-fejn tgħidli minn fejn ġibta l-libsa, l-libsa ħin kollu, jew minn fejn xtrajt il-souvenir tiegħek, jew minn qed jisponsorjallek il-fucking kafe u flima tipo. Jien il-mużika tiegħek jekk irid prodott, imma fuq l-iskaffa tas-supermarket u niġbed wieħed speċi. Issa inta għandek avverżjoni speċjal għal din relazzjoni bej l-artist u l-kummerċ. Jien vera m'għandix. Jina għalija speċi il-kummerċ għandu jkun dinjituż ukoll, jekk speċi jina il-mużika qed tinbih. Il-mużika ħanbih. Il-bullshit kollu li ħorta madwaru fis-sens ma nafx għamin. Whatever speċi, I mean artworks relatati li hu parti mill-pakkett mużikali tiegħek, m'għandi ebda problema bija. Meta nibdew nħorġu nżvija u tipo nfittxu l-endorsements, naf speċi hemm artisti ikoniċi, hemm nies li nirrispetta jien stess li waqgħu għal minti tajt waqgħu ta' fil-value structure tiegħek. Waqgħu m'għandhomx għalfejn, ma kellhomx għalfejn. Ma kienx l-inċentiv huwa. L-inċentiv kif kienet ħatkun terribbli ħajjithom kieku m'għamlu xejn. Forsi ma kienux ħajgħaddu. Kemm għandna fejn nkunu fucking ammelin u gridi speċi. Tipo dejjem ngħidu fuq il-grid li teżisti fl-industrija u fl-ekonomija u l-kostruttura u ma gridi ba speċi. Tagħmel l-istess ħaġa. Imma ġifieri inti għalik pereżempju pereżempju jinaf Michael Jordan, ibiħ il-Jordans. Dan multimiljonarju, għandu għalfejn ibiħhom l-sneakers. M'għandux għalfejn, ma la jista' għalfejn għandek tindaħallu speċi. Le, ma xina vera nagħti valur lis-seta li għandha l-kelma le, speċi. Ir-rifjut hija xi ħaġa sabiħa li ħafna nies donnhom saru. Ma hu forsi qed jgħid le għall-idea li ma jkunx biljonarju. Jista'. Jekk tittara hekk. Jiena nara żejda speċi. Minix ħan irrispetta Michael Jordan iktar. Ma tirrispettaħ inqas għax jażel li biħiżżar. Dejjani, waspett li dejjani ħanejtek. Mhux sem, mhux milli biħ żraben tipo għandi bżonn iżarbut Michael fucking Jordan speċi. Evidentament, ifhem kemm ħafna. Jiena daqsxejn romantiku f'dan l-ambitu fis-sens jekk jiena nagħmel mużika u mużiċist jew filmmaker speċi
dak huwa il-prodott tiegħek, speċi. Ġieli inti ma ta' Nejk liħor ta' madwar u narax. Ma naf ħafna per eżempju. Kannibalizmu ekonomiku, speċi. Naf ħafna nies li jaqgħu, per eżempju, jagħmlu per eżempju lilin mill-forejz għal daw il-pjanuri kummerċjali. Per eżempju, Stephen Fry li huwa pjuttost idolu tiegħi. Rispett kbir li ħagħali. U jagħmel ħafna minn daw biex ta' il-prodott tiegħu ġili jkun jinnaf, per eżempju, stand-up comedian u ġili jkun il-prodott tiegħu stand-up comedian fl-ma sens. Stephen Fry ġili jkun. Qed jirreklama il-prodott tiegħu jkun qed ibih li lu nifsu bħala jinnaf public intellectual mbagħad ġili. Allura billi xi ħadd jemes u mbagħad ukoll l-ideali mela Michael Jordan, il-prodott tiegħu għalli għap il-basketball, issa speċjala fil-basketball, alright, biljonarju diġà, u mbagħad jażel li bih il-sneakers ukoll. Biex taħseb li it's a downgrade jew hija b'xi mod. Ja xi ħaġa li mhix neċessarja. It's extra fat. That's not needed. Kollox mhux neċessarju jekk niġu f'da speċjal l-arti li nagħmlu mhux neċessarja. Għalija hija speċi. Għalija. Għal ħaddieħor definitely mhix probabbilment ma għalija neċessarju. Forsi għalih, insomma, xan noddu nduru fuq x'minu neċessarju kif hux fatta. Jinkwetaħ li l-flus jikkorrompu l-purità tal-arti. Jew għandi żball. Jekk jibdew jimponu fuq spiex ta' esma, bro, spiex ta' la toħroġ fuq il-palk, tibqax tajt daw l-affarijiet, spiex ta' li ċensurawk, jew affarijiet. Ma nasibx li għajna tkellmu f'termini ta' mużika speċi. Jekk jiena ħriġt kanzunetta whatever u kienet hit, tajjeb. U għandi rabta emotiva ma' dik il-kanzunetta fi żmien partikolari hija rabta prezzjuża u imprezzabbli speċi. Għalfejn għandi nara bħala fuq l-isfond ta' riklam tal-karozzi wara fis-sens. Le m'għandekx għalfej, ħadd ma jtisfurzak tagħmilha. Ma jekk tażel tqarras li ftit l-esperjenza li personalment. Jiena mhux qed nimponi l-ħadd jagħmel. Kif inħossni jien fuqha, fis-sens speċjalment jekk għajn nitkellmu lokalment jekk għandek artisti u esponent mużikali u whatever li tipo jinnaf ilu fix-xena 6 snin 7 għadu qatt ma wassal kanzunetta li fisret xi ħaġa lil xi ħadd u tipo u kuljum qed narah jirreklama prodotti differenti fis-sens itlaq il-mużika u mur salesman speċi ta' prodotti. Mill-ewwel speċi. Le, naqbel miegħek ġifieri li hemm nies li huma kapaċi ħafna li jiġbdu l-attenzjoni iktar milli. Diġà għandna problema bl-influencers. Issa jekk inti da jkunu influencers ma' kantawtur u inti suppost perver ta' ħwejjeġ iktar weighty u iktar kif taqbad tgħid, iktar impenjati. Għalfejn ħatoqgħod tintilef. U jekk il-ħaġa li kunet jirreklama hija xi ħaġa li inti ssib utli. Bħal xiex. Minnaf il-whisky pereżempju jenna. Nista' ngħid li whisky tajjeb borru xtruh ma m'għandix għalfejn nieħu l-endorsement jew jien ġieli tajt jien nħobb ħafna żaqqis bieġi kif nider. Kemm il-darba reklamajt postijiet li oġbuni immensament u li tawni gost kbir kulinari. Jekk dak l-endorsement. Darba nagħmilha speċi mhux ħanoqgħod nagħmilha kull ġimgħa u mhux ħammur infittex li nitħallas ta' dak l-apprezzament speċi għaliex m'għamil xejn. Però jekk dak l-endorsement u inti tkun ġenwinament temmen fih, mela jien ġenwinament nħobb il-kilkomen. Dal-kilkomen karamela. Sponsor tal-kilkomen toħġiġ liri ekstra l-ġonna. Toħġiġ liri l-ostra, dak xibdisajna għarot li xkum, bro, ma għahna għanna id-djors għaw jew. Għasna fi biħuġ id-djors, ma nafx. Insomma, il-grok tijaw, xismu, xex? Bro, jiena ma nillabx xarades. Minn twila saqasira din tal-endorsements, jekk jina darri mal-ħajtu mejed bil-ġuħ,
ħan ikkonsidrom. Jekk ma jienx miegħed bil-ġuħu għaddej, ma narax għal xi għandna nagħmel. Jiena Dik hija filosofija li nġor għall-oqsma kollha tal-ħajja nemmen li parti kbira mill-problemi li għandna fid-dinja hija propju dovuta għal din il-manija li maħniex kontenti bil-ftit li għandna u l-ftit li huwa biżejjed speċi. Jiena il-fatt li pereżempju l-Franks nendorsja l-Franks. One ovvjament nażel għandi lista ta' nies li ma naħdimx magħhom, eċetera, eċetera. U jkunu affarijiet li vera nemmen fihom, alla ma mhux biex nagħmlu distinzjoni, jekk inti qed tużhom għax huwa l-uniku mod kif tiffinanzja l-produzzjoni tiegħek, m'iniex daqshekk ċiniku li ħana sanejlek tagħmel eħx speċi, mhux ovvja ċerta affarijiet ma jistgħux isiru mingħajr intoritur. Anka li kiku, speċa minix ħammud bil-ġuħ jekk il-Franks ma jtinix l-endorsement tal-argument, pero jekk dawn li tuni l-endorsement jippermettu li biex inqatta iktar ħin fil-podcast, biex nkun nista' nikkontempla naqra iktar is-set, biex l-affarijiet jaħdmu bil-mod li jaħdmu, biex nagħmel dawn l-affarijiet kollha, biex pereżempju flok qabel ma ġejtaw biex ta' kelli s-sija biex noqgħod nitkellem naqra miegħek. Speċa money buys me time, basically, qed tifhemni. Ma nsib anzi speċa grat li dil-possibilità għalija teżisti. Ma niċħadix din il-ħaġa, imma jekk toqgħod iddeffis lill-prodott kull ġiex minuti f'wiċċi, ma temmek għandi problema. Naħseb anke inti konxi u toqgħod attent kemm il-darba tipplagja. Hija pjuttost biex ta' second nature għalija. U l-importanza huwa li l-prodott li vera qiegħed inbieħ li huwa l-podcast, id-dialogu, eċetera, eċetera, huwa tajjeb. Nibdew minn dik il-premessa. La darba jiena kuntent li dak l-standard intlaħaq, l-affarijiet li mbagħad nibda inżewweġ miegħu. Ovvjament nota attent li huma konsonanti ma dak li qed nagħmel, ġifieri għandna konsonanti. Konsonanti. Għatħajdu ix konsonanti? Mela, 5 euro. 5 euro fuq il-mejda issa. Ma komitnej. James Brown, tant kienu tajt il-band tiegħu, ma nafx għax kont smajt li kull darba li kienu jieħdu żball minimu live, kienu kollhom ħallsu multa. Beċ kien puntalhom hekk. U jirridu ħallsu multa wara. U kien jindunaw. Bom, forsi tibda tagħmel l-istess ħaġa għal kull darba li tfalna kelma barra minn loka. Mela, jiena l-isfida dawek 5 euro kull wieħed, sewwa tfaw fil-pool u naraw konsonanti. Minn twila saqasira, you do what you have to do to make it happen. You do what you want to do, ma well. What you have to do if you want to make it happen. If you cannot, if you don't need to, don't do it, speċi. Jekk inti, jekk you can make it happen well, speċi, minar dal-ħafna kondimenti zejda, ta' melomx, ta' kollox. Jena għalija publiċità problema ma tikdeb. Jena għalija publiċità speċi ta' kull ma għetnejt u għali li jekk inti għaddej u għaddej deċentament, sens ma narax il-ħtieġa li toqgħod. Ma deċentament suġġettiva. Affarijiet oħra, suġġettiva skont għax il-bniedem huwa rape u jrid dejjem iktar speċi. Ma nafx għaxan li toqgħod taljena lill-pubbliku tiegħek mill-essenza ta' dak li għandu jkun xogħolok. Inti kieku kellek ir-rapper favorit tiegħek kien dak li kont ġib ma tax kien jismu bħalissa. Immortal Technique. Immortal Technique li f'daqqa waħda l-mużika tiegħu mara tal-ħara. Diment li l-mużika ma tal-ħala diġà tajt. Jew ma tantx tħalli impatt kbir, jew anke tħalli impatt speċi joqgħod deffisslek ħafna prodotti ma. Jekk huma affarijiet li nsibhom utli, I really don't mind it. Jiġifieri pereżempju enħdu pereżempju Onyx li kienu jogħġbuni u mbagħad li tqajt magħhom kienu fucking żewġ bottijiet li balqas ma temmenx. Imma l-Onyx kienu jirreklamaw in-Nike. Jiena kontent l-żraben tal-basketball dejjem oġbuni, ma kien iddejjaqni xejn li nara l-sticky fingers li bes. Fil-hip hop forsi daqsxejn diskors differenti għax
l-estetika u l-abbiljament huwa kważi Part part and parcel mill-estetika mużikali wkoll speċi. Eżatt. Part mill-kultura. Kultura mużikali, ġifieri. Forsi għalek nagħhom konsonanti. Xejdik, per eżempju, diffiċilissimu ssib il-endorsement. Diffiċilismu ssib il-mużika fil-metal ssib għal endorsement. Fis-sensi mhux qiegħed hawn nipprova nkun 100% romantiku ngħid il-flus tridhom u għandek bżonnhom biex tkun tista' taħdem. U m'għandux għalfejn l-ekonomija tiddilutja, ma nafx tiġi bil-Malti speċi. Doesn't have to dilute your art. Yeah, when that happens, it's fucked up. When that happens, it's fucked up. Meta tibda tagħmel inti l-kompromessi ma l-arti tiegħek biex takkomoda speċjalijiet bih, that's fucked up. Imma jekk jiena nuża xi ħaġa u din ħaġa toġobni u din il-ħaġa li qed nirreklama tippermettili inkompli nagħmel dik il-ħaġa li toġobni li qed intoġob minn nies li għandha valur, eċetera, eċetera. Pereżempju, jien segwu l-podcast tal-Lex Fridman. Taf minnu Lex Fridman? It-tifel ta' Fridman li ieħor il-physicist. Le, bro, torqod. Ma Lex Fridman huwa podcaster tal-bliħ, jaħdem l-MIT, he's one of the foremost people fid-dinja tal-robotika. U jagħmel dal-podcast vera interessanti, jintervista nies. Teknikament AI. Eżatt, AI fil-robotika. Sawa ġifieri u ossessjonat bl-idea li jgħallem ir-robots bl-għan aħħari huwa li speċa jsiru conscious beings. So, anyway, u jekk tisma' għandna l-podcast tiegħu l-ewwel 7 minuti huma dikram kontra dikram, però huma affarijiet li l-udjenza tiegħu issib utli. Per eżempju, tkun xi biċċa AI li tagħmellek translations ħafna qwa mill-Google Translate. Kun biċċa ikunu naf xi xorta ta' kalendarju li tkun ħafna ħjar mill-Google Calendar. Allura jiena diment li wara hemmhekk għandek argument validu nisa naqbel miegħek. Ma aħna qegħdin nitkellmu fuq id-dinja reali in ġenerali u t-tendenza mhijiex din hija l-eċċezzjoni mhux il. Forsi jiena mhijiex f'echo chamber jista' jkun ukoll. Tifhimni. U le, ma jena per eżempju naraxat li kien fil-Malta Got Talent kien reklama xi ħaġa. L-ex-member ta' Sex Pistols jipprova jbeħ l-butir speċi. Ma Sex Pistols, jagħmilha ġrat le. Ġrat, żgur. Ġrat? Eżatt, ġifieri. Ara jaw, l-smack Ma dana. Ibat WhatsApp li Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Xiex għamil taqaw, xismu għaw, lift miegħek innifsek li ħatiġi għaw ma tkunx. Tajjeb, ma biex nkunu. Bro, ġenwinament tajjeb. Ġenwinament fucking tajjeb. Fil-fatt ekkaw ċalli ta' djun jisma' ċalli meta jen stidnu d-dar jixtri li whisky vera pinna, ċal dan nasib tista' tikkonsidra. Għax għandu flus biex jixtri u għol, l-nkord misħab għandu flus biex jixtri whisky. U jek daħal John 10 u ħireċ tuħ 10% discount. Tara, kamorna tajjeb. Gawda kullħat. Ħanqodu. Mela, asnaf kif zvijajna law, bro. Għax minn fej bdejna. Somma. Sanna fuq l-economics ta' dak l-odjużi economics. Ija ma neċessarju, sfortunatament. Għamin xini lażla. Neċessita, mandi xejn kontrija. Xini lażla. Bdejna najdu. Ma nafx bjena, bro. Imma l-istat ġviri għalik hemm affarijiet li l-istat għandu jagħti sosten finanzjarju għalihom għax inkella finanzjarjament mhumiex viabli. Mhux ovvja, nafek tieħu. L-ewwel eżempju li jiġini huwa pereżempju l-Orkestra Nazzjonali ta' pajjiż. Running cost ta' orkestra hija huwa fenomenali, speċi u jekk mingħajr fondi mingħajr patronaġġ ma jistgħux jiffunzjonaw ġifieri definitivament ġifieri mhux ovvju li kollu bżonn jintervjeni l-istat f'ċertu instances, imma f'bosta oqsmoħra nħoss l-istat ikun iktar effettiv kieku jipprovdi l-għodda neċessarji li wieħed jista' juża biex jiġu esploitjati sabiex jużhom għal vantaġġ tiegħu, pereżempju jsiblek garax. Min ixċert fuq garax ta' naraħ daqsxejn
ixu passi għalkemm illum fid-direzzjoni li ħadu il-kirjiet, di situazzjoni atroċi li għaw fejn tlu kirjiet, jista' jkun l-argument tal-garaxxijiet ġi validitat, speċi kieku 10 snin, 13 snin li konna naħsebha differenti. Imma iktar anke affarijiet bażiċi bħal venues fejn id-doq li huma aktar aċċessibbli u l-forsi huma daqsxejn iktar kif taqbad jistgħu jkunu mhux state sponsored imma jkunu aċċessibbli finanzjarjament jkunu bi prezz raġonevoli li Sussidjati? Anyway, Sewx għażliet, jew ħaj sussidjahomlok jew ħajdulhom ta' ħajċ. jiena mhux qed ngħid li jkunu bxejn, ġifieri ta' bxejn mhijiex kif taqbad minix entużjast bl-idea ta' bxejn, speċi, naħseb tirresponsabilizza daqsxejn. Id tajt li l-istat ikun sit il-post? L-istat joffri kif taqbad tgħid, jipprezza dawn il-postijiet li inti tista' titolizza ma jipprezzhom ġustament sabiex ma jkunux biss top tier people li jistgħu jaċċedu għalihom. Meta ngħid top tier ma jfissirx li huma l-aħjar ma l-iktar popolari, l-iktar ser jiġġeneraw income, tifhimni? Għandu situazzjoni simili pereżempju bi Pjazza Teatru Real il-Belt, fis-sens kemm darba jintuża dat-teatru. Ngħaddi spiss minn hemm speċi ma jintużax. Ma mhux ovvja speċi jekk il-kirja tiegħu ma tħalli ebda spazju biex artisti mużiċisti li jġbdulek dawk il-200-250 ruħ ma jistgħux jaċċedu għalih għax finanzjarjament mhux ħajkopru. Ma nasib għandna bżonn venue ieħor għax dak jiflaħ ħafna aktar minn 200. Eżattament. Hemm bżonn jinbnew 2-3 venues oħra li jakkomodaw b'200. U taħseb li l-istat għandu li jibnihom. Da żgur għandu responsabilità. Jekk hawn xi ħadd fil-privat irid jinvesti, u daqshekk galantom jinvesti ma il-problema li negozjant fil-privat f'xi blokka bini l-iktar li interessa. Mhux kollha kien hemm jiena niftakar kien hemm min prova jagħmelhom dawn l-affarijiet, pereżempju niftakar kien hemm dal-night club Ball Street li kien prova jagħmel għadil ħaġa. Inti għal x'ismu għattejtu għal Ministry of Time, Ministry of xi ħaġa. Donna x'qattejt żmien. Le ma prova u falla għax fis-sens id-nies li ġeneralment isegwu l-bands mhux l-iktar nies li mhux kollox għandu jagħmel profittu għalfejn kollox għandu jagħmel. Eżatt, għalhekk ma naħsibx li xi ħadd mill-privat jista' jifdiha il-biċċa tax-xogħol. Dawn il-proġetti kollha li naraw isiru madwar Malta l-abbissija il-kwotazzjonijiet inflated li hemm warahom is-ser eżaġerat li jsir kienu mhux jagħmlu 2-3 venues minnhom ir-residju tal-flus li kienu minn bosta affarijiet li hemm fejn tosbor u tagħmel. Mhux hekk. Tagħmel però jiena naħseb li l-istat l-ewwel qabel kollox naħseb l-iktar ħaġa li importanti li jinvest fiha fil-qasam artistiku hija edukazzjoni artistika jew opportunità l-istituti, pereżempju istitut tal-kidba pereżempju. Importanti ħafna, jien naħseb mhux naħseb actually ikun ħafna effettiv kieku jsir investiment direttament fl-iskejjel kemm primari u kemm sekondari u jħallu lok jew fassal xi programm biex dawn jiġu esposti kull ġimgħa għal diversi mezzi ta' espressjoni, biet letteratura, biet teatru, jew mużika, għas sempliċi raġuni biex tiġi apparti li qiegħed tiżra ż-żerrija tal-kreattività u tikkrea l-artisti ta' għada, qed tikkrea l-udjenza għal għada wkoll, fis-sens aħna għandna bżonn li il-Maltin stess jikkonkorru u jifmu l-ħtieġa li iħallsu biex jiżufruxxu mill-privileġġ li attendu konċerti jew eżibizzjoni teatrali, whatever, tifhimni? Dik hija lakuna oħra li serjament nieqsaw li fil-fema tiegħi jeħtieġ tiġi indirizzata minnu fih, fis-sens l-ewwel li għandna nieħdu ħsieb huma l-udjenzi lokali. Għaxan konna ħafna ħolm ta' kif nesportaw
xogħolna, ma primarjament irridu naraw li xogħolna u apprezzat ukoll mill-kontemporanju tagħna, mill-peers tagħna, mill-Maltin stess, bażikament. Merba, fostna. L-ewwel bdejt tagħmel l-assessment tiegħek ta' jekk il-xera Maltija tal-arti hijiex medjokri u le, għamilt speċa da disclaimer li jisma' il-medjokri tas-siba kullum kien. Mhux ma fl-aħħar mill-aħħar mhux veru huwa perċentwal żgħir ta' artisti li jeċċellaw fl-oqsma rispettivi tagħhom, għarret huwa faċli għalli nħares lejn l-Istati Uniti jew l-Italja pereżempju. Nara dak li jipproduċu ma dan huwa pajjiż ta' 60-65 miljun u jekk nara prorata x'qed jipproduċu l-maġġoranza ta' dak li jipproduċu huwa biex ukoll. Ma naħsibx li għandna jkollna komplessna inferjorità f'dan ir-rigward li hemm nuqqas ta' apprezzament serju at administrative level tal-ħtieġa u l-importanza ta' l-arti fiħdan il-komunità u fiħdan is-soċjetà in ġenerali. U jidher li l-ebda politiku ma kien kapaċi jindirizza dan il-nuqqas sissa ngħidlek. Taħseb li hemm xi inċentiv biex jindirizza biex ta' il-politiċi l-iktar ħaġa. Iva, rajt, il-politiċi huma nies vixxidi huma l-skorċa ta' żibbel ngħidilhom jien speċi, ma sfortunatament llum il-ġurnata ma naħseb politiku huwa l-ewwel ħaġa li għandu jinteressah huwa li jkollu poplu kultivat. Tifhimni? Mhux fl-arti biss, ma fl-oqsma li huma neċessarji biex jimbuttaw soċjetà l qudiem. U minnar ma nidħlu f'dettalji żejda nafu li dan huwa nuqqas li qatt ma ġie indirizzat lokalment. U nidubu tal-ser jiġi indirizzat fil-futur qarib speċjalment. L-indukrar tal-individwu kulturali. M'hemmx interess li m'hemmx interess li nipproduċu ċittadini biħsib kritiku. Tifhimni? Huwa anatema għall-politiku li jrid jibqa' granfat mal-poter b'xi mod. U taħseb li dik id-deċiżjoni tittieħed b'mod strateġiku biex ovvjament. Ma nafx ngħidlek, m'għandix risposta, ma naħseb li awtomatikament il-kwalità tan-nies li għandna li qegħdin ifittxu karriera politika u ma minnhom infushom nies diżinteressati minn dawn il-kwalitajiet. Ġifieri ma nafx hekk strateġika jew xi forma ta' natural selection perverse. Jiena inħoss li għandhom interessi rawhom fihom infushom dawn l-affarijiet fil-ġerarkija ta' dak li għatu importanza li għalihom tal-affarijiet li huma jtuhom importanza ma jiffigurawx li kollok spiex ta' ħsib kritiku jew forsi livell naqra iktar għoli ta' għarfien kulturali, mużikali, eċetera, eċetera. Ġifieri nasib jiena nħoss li iktar hekk, li iktar huma nies ħamalli fis-sens ta' nies baxxi milli għax qed jippruvaw jimmanipulaw is-soċjetà biex ikun jistgħu jikkontrollaw għax l-ignorant faċli tikkontrollaw bla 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 bla. Inqas iktar minn pjan nefast huwa sempliċement ma jaslux. Jista' jkun. Kieku għandi kif ta' battejt. Kristal bull. Nipprova nofri xi forma ta' soluzzjoni nista' ma nafx naħseb. Problema li m'għandniex politiċi in the first place naħseb. Mela x'għandna? Influencers. Influencers ukoll. Efhem id-demokrazija titlob għal ikollok il-kapaċità li tbieħ, ġifieri. U fil-fatt hija dik hija naqra dik kemm hu pervers. Kemm importanti. Waħdek ġejt fi. Le, ma mhux għax pervers, fis-sens li inti tipperswadi l-ħin kollu. Anka l-fatt li tipperswadi l xaħat li għandek bżonn ħsieb kritiku, inta tbieħ l-idea li għandek bżonn ħsieb kritiku. L-skill li jena jkolli biex lilek nipperswadik isma' bro, aħjar ikollna aktar ħsieb kritiku u kif nagħmilha biex dik l-skill hija importanti ħafna naħseb jien. U anka u inti qed tbieħ il-ħin kollu anke x'semmorru niklu l-lejla, se tagħmel mal-mara fis-sodda.
daqsxejn mod ċiniku naħseb kif tħares l-ħajja, le? Le, ma inti dejjem qed tipperswadi. Ma persważjoni u U l-bejħ. bejħ, xejn differenza. Inti transazzjoni finanzjarja. Biex inti qed tgħid li l-unika payoff huma l-flus, imma ħafna iktar payoffs fid-dinja. Jena qed ngħid li Esa il-means to an end huwa differenti speċi. Kiena ħambieħ u għax irrid it-transazzjoni u irrid il-pagament wara. Mek qed nipprova nipperswadik. M'għandix xi gwadan kbir personali x'nagħmlu, gwadan għas-soċjetà in ġenerali, le? Ma jiena biex pereżempju jinnaf anke politiku li jkun integru, kapaċi, eċetera, eċetera, biex għandu bżonn xi traġit li l-quċċata tas-soċjetà biex is-soċjetà jagħmel aħjar. Issa għandu x'għażli tagħmel. Għandu bżonn jakkwista l-poter. Eżatt, għandu bżonn jakkwista l-poter. Issa da kif ħajkwista? Jew ħajipperswadik, jew ħajħroġ panzer stradali. Ħajkollu flus biżejjed biex iħallas għal kampanja promozzjonali. Ħajipperswadik. Dak kull ma trid speċi ma tantx riżultati huma li huma ġifieri ma tantx huma feliċi, le? Ma x'inhi l-għażla l-oħra li ma jkollniex demokrazija? U naf li forsi it's a big fucking statement, imma tipo kif tista' tasal jekk mhux hekk, jekk mhux bl-arti tal-persważjoni. Ma nafx kif tista' tasal. Jien ma naħsibx li nistgħu naslu. Għalek, mela, jena motivar, jena hekk, jena ikra ħafna ġifieri konxu li dan il-speċi l-cool disengagement mhux se gawdi minnu s-soċjetà definittivament. Ġifieri ħosni parzjalment guilty ta' dan l-approċċ tifhimni jew din il-bidla fl-ħsieb li kelli reċentement ma nafx kif tista' tiġi l-bidla jekk mhux bil-forza u donnu li iktar ma jgħaddi żmien iktar l-użu tal-forza mill-poplu in ġenerali hija xi ħaġa hija mistmerra ħafna jew hija xi ħaġa relegata għal passati, xi ħaġa arkaika. Jiena straight ngħid nixtieq li kultant xi ħadd joħroġ fit-triq u jkisser kull mem speċi għax tipo affarijiet żgħar speċi. Jien tant narana poplu kastrat u poplu submissive li nibqa' mbellaħ kultant kif nabdu fuq is-suq tal-kiri speċi, di xi ħaġa li tkidna ħafna li għavolja jiena minix vittma tiegħu u jiena ħossni x-xurtijat ħafna li minix vittma tiegħu. Kif jista' jkun tħallas 700 kera fix-xahar u m'għandekx rabja biżżejjed biex toħroġ tkisser xi ħaġa fir-rabja tiegħek tipo. Kif jista' jkun dil ħaġa baqgħet permessa tiddeġenera sa dal-punt mingħajr ma jkun hemm protesti pjuttost qalila speċi. Jien meta nara dan l-affarijiet xem biżejjed distrazzjonijiet. Inċedi ngħid okej mela ma jista' jinbidel xejn speċi. Jien naħseb l-affarijiet jistgħu jkunu ħafna. Naħseb bħalissa hemm biżejjed distrazzjonijiet li iżommuk milli toħroġ fit-triq tkisser or whatever. Distrazzjoni tittaħdem biex tħallas għal kera speċi. Xinu? Xogħol distrazzjoni. Tittaħdem u mbagħad meta jispiċċa xogħol l-ikbar distrazzjoni tal-bniedem speċi. Jien ħankun onesti ġifieri jien ma tantx għandi rispett lejn ix-xogħol u d-dinja tax-xogħol in ġenerali. Ma sepek tkun qed noqgħod tkun ingrat mbagħad. Ħafna drabi naħseb li x-xogħol huwa pjaga jiena onestament ġifieri. Pjaga tal-bniedem. It-tieni verżjoni tal-app Free Hour tgħin eluf ta' studenti f'kull istituzzjoni edukattiva ta' Malta jqablu t-timetables ta' xulxin filwaqt li tħabbrilhom meta jkun daħlilhom l-istipendju u torjenthom fl-università permezz tal-Campus Guide Videos. Mela niżlu l-app tal-Free Hour u segwhom fuq l-Instagram tagħhom freehour_Malta. Le ara, mela l-lemis dina jkollok xogħol bla skopju jiena ħafna xogħol bla jiena twelid familja working class in ġenerali fejn ix-xogħol huwa adurat, ix-xogħol huwa l-ikbar għaliex taspira u jiena nħoss li meta wis importanza hija investita fix-xogħol
il-fakulta tal-bniedem li joħlom edha tkun eradikata bil-mod il-mod. Ma mhux kulħadd ħalliem ta'. Inti Mux ħallima, ma tantx fadal ħallima li jaslu fil-ġurnata tal-lum, speċi. Meta kont naħdem xogħol monotonu kont nkun irid nieħu ruħi bidejja. U fil-fatt ma qatt ma kont inkamp aktar minn xarej 3 xhur. U beħniena. Però pereżempju mbagħad kont nara x-xogħol Tomi social worker, kienet tagħmel ħafna xogħol validu, kważi b'mod vokazzjonali, fl-istess ħin kienet tmantni l-familja minn xogħla. Jiġifieri hemm xogħol li huwa validu, hemm xogħol li mhuwiex validu, però anke pereżempju alla ħares ma jien naf tmur li kellna u ma nsibx plamera x'tgħix kemm ndumni biex ta' dak xogħol nsibu utli ħafna u li ngħid li x-xogħol huwa overrated biex ta' meta jkolli. Again, John, inti qed tażel l-eżempju konvenjenti. Fil-verità, jiena ngħidlek li l-maġġor parti tan-nies ma din jagħmlu xogħol li ma jridux jagħmlu jew li m'għandhomx għażla biex jagħmlu speċi, inklużin jien għamilt 20 sena hekk fajti qabel ma bdilt ir-rotta u b'xi mod kif naħrab mill-inservi d-dinja ekonomika, speċi jien għamilt 10 snin manager ta' retail company li għalija totalment anatema għal-rwol tiegħi ta' kantawtur dissidenti, speċi, tallimt ħafna huwa importanti wkoll bil-subajk f'dawn l-oqsma tal-ħajja biex tirridimensjona ftit il-viżjoni tiegħek tal-ħajja għax il-ħajja mhix abjad u s-swed imma ċappa gris, imma ma ħosseb da sens ta' gburija għal dan il-żmien investejt f'dawn ir-ruoli m'hemm mebda job satisfaction, stajt ma għamiltu xejn speċi. Jien naħseb kont ix-xogħol tiegħi dejjem tani diment li kampajt dejjem tani xi xorta ta' payoff lilin mill-xismuha mill-paga. L-ewwel xogħol li kelli kont care worker mal-immigranti, kont nieħu baż tal-ostja, eċetera, eċetera. Bażu tal-limt ħafna. Kellek ix-xogħol li għandi illum inti. Inti care worker u issa, ma mhux mal-immigranti inti? Le. Ma nies b'diżabilitajiet mentali. Kif issibu dak ix-xogħol? U jissodisfani imma frustranti ħafna wkoll. Jiena meta bdilt il-karriera tiegħi frott kriżi kumulativa li kelli f'ħajti kont għaddej minn break-up diffiċli, kelli problemi ta' saħħa u realizzajt li din l-attitudni ċinika li kelli lejn id-dinja tax-xogħol fejn għalija kien bażikament just lok fejn tagħti 8 sigħat 10 sigħat kuljum minn ħajtek biex tieħu paga li tippermettilek tgħix ħajtek kif verament tixtieq tgħixha wara x-xogħol speċi. So għalija kienet ħarba l-iktar, tifhimni ġifieri il-fatt spiċċajt nagħmel care work mhux biss għal raġunijiet nobli u għax jien għandi xi sens ċiviku superjuri għal dak li għandhom bosta ma x'kienet ħarba konvenjenti mill-impjeg preċedenti li kelli fejn kont inservi d-dinja ekonomika li ma tħares f'wiċċ ħadd fl-opinjoni tiegħi kont diżillus ħafna minna għalkemm tgħallimt ħafna wkoll fuq in-natura umana minna u ma kelli bżonn naħrab totalment minna u nagħmel xi ħaġa li tini. Minkejja li kienet iġiblek il-frustrazzjoni kollha tħossa li l-għana tema ta' dak li inti taħseb li int. L-affarijiet li kienu jinbijaw ma' din il-kumpanija, whatever they were, kienu utli? 3/4 minnhom le. 3/4 minnhom le? Le. Ifhem, għax imbagħad isa kull negozjanti hu gost jaħseb li huwa verament utli għas-soċjetà, ma ħafna minnhom mhumiex utli għas-soċjetà. Anzi, s-soċjetà tkun ħafna ħjar mingħajrhom.
Ma jekk ma jkunx Opinjoni. il-negozjant mbagħad spiex ta' x'in il-għażlu għara spiex l-ilem il-kapitalizmu. Fimni, jien kont naħdem fil-settur ta' retail, kont strumentali biex jiġu importati u distribuiti prodotti għas supermarket. Meta in ġenerali jien l-idea ta' supermarket nistkerraħa speċi. Għax ma narax il-bżon ninsib kollox taħt saqaf wieħed, il-bżon ninsib kollox taħt saqaf wieħed ġie jew qam minn din minn dan il-neoliberalizmu oppressiv li dejjem qed inaqqarlek mill-ħin liberu tiegħek. Jien għaliex għandi mmur flok wieħed biex insib prodott, għaliex il-profit għandu jiġi fil-but ta' persuna waħda minn flok distribwit bejn 5 imprenditori oħra, 5 imprenditori Ma oħra. tal-qas il-kapitalizmu jippermettilek biex jekk inti tittamel l-istess ħaġa. Ġast għandi aversion kbira għal din l-ideja ta' suċċess, forsi. Definizjoni ta' suċċess x'inhi għalik? Fimni, għal bosta individu l-lum il-ġurnata hija stabilta finanzjarja, nimmaġina, ne? Stabilta li li titla l-iskalun soċjali for whatever that means, speċi. Li jkollok dar kbar, żewġ karozzi flok waħda u dawn l-affarijiet. Kollok personaġġ magħruf u rispettat, being someone people look up to, speċi. Jinsibhom komiċi ħafna ridikoli u assurdi dawn l-affarijiet. Għandi kważi a natural disdain. Aversion. Disdain. Disdain. Disdain, totali. Għal nies li jitilaw. Le, jiena meta kont. Ma din l-ideja ta' suċċess, ta' persuna li s-sarraf xi ħaġa li għandek currency, ġor currency fil-soċjetà, fil-sens ħafna nies li huma highly regarded fis-soċjetà nsibhom figuri traġiċi ħafna ultimament. Ma li tagħti li jkollok currency fis-soċjetà ma jfissirx biss bil-fors li inti vojt, ġifieri hemm min mhux vaku għandu currency fis-soċjetà. Jinnaf pereżempju mod internazzjonali, Sam Harris għandu ħafna currency fis-soċjetà. Jew pereżempju innaf men, pereżempju daw. Qed nitkellem b'mod in ġenerali mhux qed nfittex l-eċċezzjonijiet. Ma ngħid xejn li huwa kategoriku, xejn ħanejt il-lejla huwa assolutament kategoriku. Ma naħseb li d-dinja kbira biżżejjed biex inti speċa tagħżel is-soċjetà tiegħek u isek topera fiha. Speċi għandi xogħol li jippermetti li nġemmer balir iktar li fl-karozza waħda nixtri tnejn. Għalek saqsejtek x'nu għalik is-suċċess. Imma jeżisti il-kunċett ta' suċċess. Fuq dik naqblu spiex ta' li inti spiex ta' għal materializmu ta' tablek ħamallu. Ma nifmu, il-kunċett ta' suċċess onestament ġifieri, iktar kemm nikber iktar ma nifmux. Kollok il-paċi pereżempju, tkun komdu miegħek innifsek. Nara li teżisti biss l-esperjenza fil-ħajja u katina ta' memorji, speċi. Kollok il-paċi xi tfisser. Li ma tkunx maħkum minn ansjetajiet, minn hang-ups. Kif jista' jkun ma tkun bniedem li għandek il-fakulta li taħseb il-fakulta li tħares l-ġewwini tiegħek ma jkollokx degree ta' dik ix-xorb ta' affliction speċi. Hemm differenza bejn grad ta' affliction u maħkum minn ansjetajiet biex ta' hemm gamma sħiħa mhux qed ngħidlek tkun id-Dalai Lama. Imma pereżempju biex naqbad fuq tal-idea tal-finanzi, jiena kont brok ma' doluri, nistajt brok, għada xewti għana, u kelli baby. U l-gvern dak iż-żmien kien jibgħat li l-istat kien jibgħat li għaw il-kaxxa bil-cornflakes u bil-fucking bott tal-peżelli u l-bott tal-salset. Etjopja. Ekkon, bro, ma kellix, ġviri kont naqla, ma nafx men, 7,000 fis-sena xi ħaġa kienet l-introjtu. Il-fatt li bizmin dik il-problema sewwejta
I'm quite proud of that. U l-fat li jinnaf, jek għandi għabti timmur nara jinnaf il-Normandija. U nista' mmur. Ma nsibx il-milja ta' ħajti. Suġġettivi ħafna dan l-affarijiet ultimament, fis-sens mija problema risolta vizavi numru ta' problemi oħrajn li xorta ser jibqaw hemm fis-sens. Eżatt. Għalija l-ħajja ta' Ma daw kollha ħażet ukoll il-faqar. Għalija l-ħajja ta' bniedem qatt mi kompluta dejjem work in progress li ma ħajġi komplut qatt sal-ġurnata li ħajtek tintemm. Issa naqviċin blox ma naqblux. Jien għandi tendenza nħares l-eqreb ħaġa lejn suċċess fil-ħajja huwa l-kapaċità tiegħek li tagħmel memori li fil-bażi tagħhom għandhom emozzjonijiet qawwijin speċi. Kemm negattivi u kemm pożittivi speċi. Idealment bilanċ feliċi ta' tnejn speċi. U l-fakultà li ma titlifx il-fakultà li tkun assurd, li ma taqafx tkun assurd għax hemm tendenza li meta biex niżdik il-kelma nimmaturaw f'daqqa waħda nitilfu s-sens tal-assurd, nkunu da ċittadini dinjitużi ta' din is-soċjetà li tirresponsabilizzak. Jien naħseb li naqra ir-responsabilità tajjeb li tibqa' hemm sa tmiem ħajtek. Nabel. Pero ma jfissir biex tant għandek stmerrija għal responsabilità. Għal ċertu social norms forsi. Bħal per eżempju, Bħal l-idea li tkun produttiv ħafna. Tibqalix. Xinu ġeja mill-antikità, I think it's coming from the tribes, biex dak l-azzin li ma jirċa I dil-produttività kollha ultimament edha ssir ta' teddida għal-ħajja nifisha u għal-pjaneta speċi tipo take a step back, produċi inqas. Nistgħu nikkonċepixxu l-idea li nkunu nqas produttivi u ħafna affarijiet li jenuna culture of being busy li għaw ma jena sepp li evoluzjonarjament żviluppajna hekk għax naħseb li kien hemm perjodu fl-eżistenza tal-bniedem, tal-ispeċ tal-bniedem, fej bil-fors kien ikollok tkun produttiv il-ħin kollu, trid tara minn fejn ħaġġib l-ikel u trid tara x'ħadd ikkaċċja. Imma fakit mill-konsumerizmu l-fenomenu li jaf ikun pjaga, u għal-pjaga ta' żmien. Eħle, nasbena għandek, nasbena ħafna numru ta' pjagi u ma l-konsumerizmu ebla dubju waħda minnhom. Ħabdu għafu il-biografija ta' Mario Fella. Ħabda minn għandek dan il-ritrat partikolari li telali iktar minn darba waħda. Tijak bħala tifel u d-dim typewriter. X'in l-istorja hemm? Dejjem kelli affinità xi ftit jew għal-kitba dejjem kienu jogħġbuni il-kliem u l-kostruzzjoni ta' sentenzi u l-komunikazzjoni. Positive Vibrations nimexxija mill-ħabib tiegħi John Paul li nafu żmien il-John Paul, esperjenza unika fid-dinja tat-tattoos, kwalità hija għolja, l-indafa u l-inġena hija immakkulata u John Paul joffri wkoll courses fit-tattooing. Positive Vibrations, John Paul, insellilek minn hawn. Il-komunikazzjoni li tqanqal bil-Malti, ovvjament dak ir-ritratt kien meħud meta kont żgħir u nippoża isni fidil. Probabbilment ma kien meħud għand naħseb fid-dar ta' nanti, fejn kont nqatta l-parti kbira tal-ħin fil-weekends tiegħi, meta kont żgħir. U parti kbira tal-ħin kien imqatta nara barrax ta' films. U neduka ruħi tramite ċ-ċinema.
Iċ-ċinema kien l-ewwel imħabba tiegħi u probabbli l-ikbar imħabba tiegħi ukoll fil-fehdan il-mediums artistiċi għandek. U konti ġa speċa qed tikteb affarijiet li huma kreattivi f'dik il-ħabba. Le, kont noħlom li nikkrea jew li kelli l-kapaċitajiet li nikkrea xi ħaġa. Pjuttost anzi kelli ħafna issues b'mistħija u b'komplessità inferjorità jiena nikber u bħalma jiġri forsi again ma nixtieqx niddeġenera f'diskussjonijiet ta' klassijiet soċjali, ma nħoss li klassi soċjali li twilet fiha jien mhijiex waħda li taġevola dawn il-mezzi ta' espressjoni, jisu il-prattiċità u l-utilitarjanizmu huwa preġat ferm iktar l-abbiltà li toħlom ma tantx ninvestu fija. Jisu importanti li teduka ruħek u li teduka ruħek għax permezz ta' edukazzjoni tista' taċċedi għal impjieg deċenti. Li hija xi ħaġa estremament riduttiva fil-verità. Naturalment meta kont iżgħar u anke sa l-għoxrinijiet tiegħi ma tantx kont kapaċi nkun konxju ta' din ir-riduttività speċi, ma f'xi punt sirt konxju tagħha u provajt b'xi mod insib il-mod tiegħi kif naħrab minn din kif taqbattejt. Il-konfini mondani. Dawn il-konfini domestiċi imposti fuq xejn kontra d-domestiċità ġifieri, imma naħseb il-mużika kienet l-apprezzament ta' mużika kien turning point kbir f'ħajti. Ma qabel ma wasal dal-apprezzament, kellek aspirazzjonijiet oħrajn, forsi informati bit-trobbija ta' bin il-ħaddim? Xejn. Ma kellekx aspirazzjonijiet? Le, l-unika aspirazzjonijiet tiegħi kienu li bħal ġenerazzjonijiet ta' qabli nsib impjieg stabbli u li nrabbi familja, I guess. Fl-ewwel waħda kelli riżultati imħaltin, u fit-tiena waħda fallejt totalment. Ma meta tajt fallejt totalment għax irreġettajt inti l-idea u Le, ġest ġitek. L-idea ta' familja nsiba idea attrajenta ħafna u xi ħaġa li kapaċi ninvesti ruħi fija ħafna. Ma kellux ikun hekk ħabba situazzjonijiet komplikati, ta' fent. Il-ħajja qatt ma tiżvolġi eżattament kif tixtieq int jew kif tippjana int. Però li trabbi familja xi ħaġa serja u li tirrikjedi sagrifiċċju u selflessness konsiderevoli speċi. Jivri bħala tifel il-messaġġi li kont qed tirċievi kienet biex li tkun konformi ma' dan it-template. Minnaħa ta' familja tiegħi, però forsi biex nreġġa' r-rota ftit lura jien hemm differenza sostanzjali bejn it-trobbija minnaħa ta' ommi tal-familja jew il-personalitajiet li jeżistu fuq naħa ta' ommi tal-familja u naħa ta' missieri. Fuq naħa ta' missieri dejjem kienu nies iktar square, konformi, li onestament kemm nissew bewwet u ieħor. M'għandhom xejn interessanti xi jgħidu, ma naħsibx li f'45 sena qatt smajt xi ħaġa interessanti ħirġa minn membru tal-familja minn naħa ta' missieri. Fuq in-naħa l-oħra, fuq il-familja tan-naħa ta' ommi huma personalitajiet erratiċi ħafna, flawed għal Alla. Imma moni b'ċertu joie de vivre li naħseb jiena kont imdakkar sew minnu. Ommi kienet waħda mill-kbar fost
fost ħuta u għamma sfat nieqsa pjuttost kmini f'ħajta ta' 48 sena kienet il-fat ħajjita. Għaldaqstant assumiet rwol kemm xejn matriarkali fil-konfront ta' ħuta u jien spiss kont nkun preżenti tagging along ta' tifel li kont kienet iġġorni miegħi u kien żmien eċitanti ħafna għaliex ġejt introdott għal bosta pjaċiri li ma kontx familjari magħhom dak iż-żmien. Jien niftakar xena rikorrenti f'moħħi huwa mmur dar ta' nannun ġif missier ommi li kien naxxari u nidħol fil-kamra ta' wieħed mit-tijiet tiegħi li kellu din il-gwardarobba li kienet miftuħa fin-nofs u qalb il-ġinsijiet u l-abbiljamenti li kienu derriger dak iż-żmien kont Li kienu xiex? derriger ta' żmien, kienu l-moda ta' żmienhom. Kienu kun hemm arma tan-nar fuq il-xelluk tal-gwardarobba, center breda tal-ħamsa kienu kaċċaturi ovvjament, u poster life size ta' Bruce Lee. Kienet taħlita ta' nies li kellhom fissa fuq il-kultura popolari ta' żmienhom u fuq interessat f'varji delizzi u anke vizzi, jekk irid nkun onest, li permezz tagħhom ġejt kif taqbad tgħid, ġejt espost għal numru ta' affarijiet li forsi stajt ġejt espost għalihom ħafna aktar tard f'ħajti f'kuntesti oħra. Ħaġa interessanti wkoll. Bħal xi ġifieri bħal din l-arma, pereżempju, jew anke forsi xi idejat li kienu anke affarijiet dubjużi bħal Umar, isma' jelaw ħanurrik film ħad itgħallem u jorok xi film erotiku ġifieri. porno. Borderline porno. Quasi porno. Ħwejjeġ li probabbli fi żminijiet woke tal-lum jitqisu immensament deplorabli u probabbilment borderline abużivi. Xi ħaġa li ma naqbix magħha mind jew ġifieri. Forsi ma kienx il-mod ideali kif strambi għax jaf jgħidulek le s-sess huwa żmien il-liberalizmu totali għalfejn qed nagħmlu tabu s-sess. Probabbli. Imma li kien hemm kemm kellek iż-żmien jiġifieri meta bġejt esposta għal 8 snin. 9 snin. Mhux daqshekk konformi man-normi ġifieri. Imma illum meta naħarsu lejha llum dak iż-żmien ma kienx xi ħaġa spettakolarment partikolari, qed tifhimni? U qed nagħti daqsxejn sfond għax naħseb li dan l-isfond jixħed daqsxejn dawl fuq kemm il-personaġġ u kemm il-mużika li żvolġiet mill-personaġġ tiegħi. U niftakar li konna esposti minn kmieni għal ċertu umorizmu pervers. Per eżempju, niftakar li kien hemm din id-drawa li meta l-aħwazzijiet jiġu lura mix-xogħol kienu jintefgħu miġema fil-bitħa u kienu kien hemm it-tfal ta' kulħadd preżenti ġifieri l-kuġina kollha konna preżenti u ħut mit-tzijiet li kellhom sens tumorizmu partikolarment kattifu pervers kienu jqogħdu jippuntaw lejn id-difetti fiżiċi ta' tfal. Rajna f'ċetta għandha t-tifla tagħha widnejja qisu ta' dambu daqt it-tir speċi u liħor għandu snierhom qabżin speċi. U da bil-ġenituri ta' bil-ġenituri preżenti kulħadd jieħu għalih u kulħadd jirbatti u il-ġenituri ta' ċetta dal-każ kienu jieħdu għalihom jew kienu jieħdu għalihom u kienu hemm l-argumenti isteriċi u jina nżid pjuttost komiċi, imma wara sija kien ikun qisu mhux xejn u allura in a way għalija kienu l-ordni tal-ġurnata, l-imġiba kienet l-ordni tal-ġurnata u ma nistax ngħid li konna partikolarment danneġġati minna biex inkun. Jista' jkun li jenet? Ma nafx, Li tibbanalizza. Mhux ħanazzarda xi ħaġa hekk għenet ma nafx, ġast ngħid stat ta' fatt u nirrakkonta. Li trabbi qoxra forsi ma nafx. Imma ħej ngħidu li t-tolleranza
it-tolleranza għal ċertu kontroversi sa minn ċkuniti kienet kbira, speċi kont imrawin fija. U niftakar per eżempju, memorja ċara, daqt nejdox niddubita kemm nies seġu fuq il-podcast jirrakkuntaw l-stejjer simili. Serta di xort għatma. Kienu imqarċin ħafna naħa Tommy, speċi, u ma nistax ngħid. Kemm kienu waħwa? Xi sitta minn għalija. U ma nistax ngħid li ma ħadxejn minnhom, speċi l-Vina Rebelluża u ħarċa problem minn hemm ġejja. Nixtieq naħseb li llum hija daqsxejn iktar kultivata u hemm iktar daqsxejn erudizzjoni jekk magħha. Sfond uħsib warajja. Ma niftakar per eżempju. Imma the penchant for disruption or chaos. For trouble. Minn MJ. Niftakar per eżempju episodju memorabli fejn waqt li ommi kienet tmur tixtri mant il-ħanut tal-merċa bil-mexi dak iż-żmien kienet għadja nafta nofsija jew whatever iddu kienu iġeldu li jenna l-kuġinu jilabu l-flus fuqna, ġifiri, kienu flok boxing gloves jorbtulna srivet ma subajna xaħat kien joqot fil-bib attent f'kas li jommi titfaċċam mal-kantunira biex waqfuna immedjatament. Jommu kienet il-xerif f'dal-kontest. Il-xerif kienet pjuttost naif fil-verita, kien jendu l-affarijiet minn wara dara. Ovvijament ma kienx ħada prova faċilment minn dawn il-digressions. U kienu literalment iġeldu li u il-kuġin tiegħi li kien xi sena u nofs ikbar kellu reach itwal minn tiegħi għal daqstant kont nitlef dejjem. U kif kont titlef? X'kien jimmarka t-telfa li inti tarren? Le, ma konx niġi knocked out jew xi ħaġa, ma ovvjament biex jirnexxi ninkwadraħ b'daqqa kienet diffiċli ħabba differenza fir-riċ kont iktar naqla jien milli jaqlaw definitivament. U kien jgħabu l-flus fuqna bat meta jaraw l-lom minn ġejja. Kienu jgħidu, ġejja fil-isma, u kollox, jirġiġi għan normal, jissu xħat maġara xejn kien daqxin s-sigretan. Kien eċitanti ħafna, tu tikber, dejjem kollok ċertu fascinu bla adulti. Li paradossalment mbagħad jinqaleb kollox meta tibda tikber jibda jikber il-fascinu tiegħek fuq in-nies li huma iżgħar minnek paradossalment. Kienu familja ikkulurita biex inkun diplomatiku. Imma daw affarijiet li l-in minn norma, biex jew in-nies ma jgħidu li ħafna affarijiet, però it-tmeninijiet kienu żmienijiet għax inti fit-tmeninijiet skizofreniċi ħafna u mhumiex daqshekk barra minn norma kien dal-affarijiet kienu. Fejn trabejt inti minn dejjem l-imġar? L-imġar ma dak iż-żmien konna għadda ħafna ħin in-naxxar. Mbagħad ovvjament meta kbirt u spiċċajt l-edukazzjoni primarja u fis-sekondarja spiċċajt maqtuħ ħafna minn dik in-naħa tal-familja. Jien kont naħdem qed niftakar ma' tiju minn tiegħek ma kienx jidher ma naħsibx li kien hekk. Fis-sess ma naħsibx li kien daqshekk. Ma nix għarfien nsemmu smi. Le. Imma ma di anzi dawn l-affarijiet. Għaddis kien jidher ma jista' jkun minn naħa l-oħra. Le minn tiegħu nafal ma qed le dak minn naħa l-oħra tal-familja. Dal-affarijiet b'xi mod jew ieħor ċert li sabu irwieħhom fil-mużika tiegħi u fil-mod kif nesprimi ruħi u nipproġetta ruħi pubblikament, ovvjament. U kif tinterpreta d-dinja u żbiex? Kif ninterpreta d-dinja hija xi ħaġa li hija ever changing, speċi. Imma naħseb li għandek dil-qoxra biex ta' anka l-ismerrija l-woke it-tolleranza għal ċertu forsi behavior meqjus divis fil-parametri ideoloġiċi tal-ġurnata tal-lum xiftit jawis ġej minn hemm, bla dubju ta' xejn. Imma kienet edukazzjoni wkoll, ġifieri, kienu nies li jħobbu ħafna l-mużika wkoll u ċ-ċinema, restrettiv dak li jassorbu, ovvjament, ma l-ewwel impatt tiegħi ma' pop culture, speċi, hemmhekk seħ, ġifieri. U kienu żminijiet volatile ħafna il-taqbida bejn
l-Labor u l-PN kienet fil-qoċċata tagħha dak iż-żmien, I mean, episodi violenti kienu l-ordni tal-ġurnata. Sarħilu li probabbilment il-ħwejjeġ li qegħdin jiġru llum il-ġurnata huma ħafna iktar danneġġanti għas-soċjetà mid-dannu li nħoloq dak iż-żmien għalkemm ma tantx tista' tifridhom minn. U l-familja tiegħek kienet fuq in-naħa laburista. Razza, ġifieri Mintoff jana kemm in-naħa Tommi u kemm in-naħa ta' missieri, ġifieri għal-jom Mintoff kien demigod li ma jista' jiġi iddubitat qatt. Ovvjament jien dejjem kelli biżmien, mhux dejjem, insomma, biżmien rabbejt ċertu antipatija lejn dan il-xorta ta' fanatiżmu li tant għaqbu tikattar fl-imħuħ tan-nies in ġenerali u għax esperjenzajta di persona tu familti, speċi iktar u iktar nirriġetta dawn l-allat follot ngħidilhom jien. Le, li xi ħaġa ma tistax tkun xettiku dwarha hija assurda. Hija assurda u interament inaċċettabbli. U l-kuġini tiegħek kienu jkunu ġifieri kienu attivisti Attivisti. fil-partit? Le, attivist mhux m'hemmx qed tkun għala mal-graffiti fis-sens ta' Le. le. Niżjed li kien kun hemm xi wieħed ikisser xi gażin tal-Partit Nazzjonalista okkażjonalment. Dak kienet il-melja tal-attivizmu Interessanti, stati trobbija. Imma kienet edukazzjoni kif qed l-ekspeċi nara f'dik in-naħa tal-familja il-milja ta' l-umanità fil-fragilità u fil-nuqqasijiet kollha tagħha u għalkemm forsi ċertu metodi huma dibattibbli speċjalment jekk tgħaddihom mill-arbi l-ideoloġiku tal-lum il-ġurnata, xorta bil-mod tagħhom kien hemm ħafna ħabba u ħafna kif taqbad tgħid rieda li wieħed jgħix u li jerda l-mudullum tal-ħajja biex nkun onest. Ovvjament, meta tikber u teduka kemm xejn iktar u hekk tista' tpoġġihom iktar fil-kuntest ġust tagħha. U x'inhu l-kuntest ġust tagħha? Ġifieri qed tgħid li tiskużhom għax fil-kuntest anzi, l-lum nara ċertu fallibiltajiet li mux niddeplora ma li naħseb tajb wieħed joqgħod daqsxejn il-bot minnhom speċi. U mela, But I didn't know better fis-sens. M'hemmx lok li nkun resentful jew judgmental wisq speċi. Anka għax inti speċi ta' il-konklużjoni tiegħek kienet li ma kienx daqshekk danneġġanti taħseb l-esperjenza. Jiena ma nħoss li kienet hekk, forsi naf semmi għal jismaw il-podcast u nisti għandhom ċertu idea tiegħi jaħsbuhom mod ieħor. Ma affarijom at the end of the day għetaw biex nagħmel il-każ tiegħi. Le, ma sabiħ li m'għandekx riżentimenti għall-affarijiet li forsi tqis mhumiex tal-aqwa xorta. U minn mela fit-tfulija tiegħek kellek daw il-familja kienet tgħidlek studja stinka ħassib impjieg, eċetera, eċetera. Fl-istess ħin fl-isfond ta' kollox kien qed jiġru unlicensed boxing fil-Ċina. F'liema punt mbagħad mhux irriġettajt din l-eżistenza, speċa f'liema punt forsi ħaddant iktar il-kultura. Ħaddant iktar il-kultura? Fis-sens ta' li kien hemm żmien fejn ovvjament meta mbagħad bdejt nitfarfar u l-kuntatt naqas ġrat organikament il-ħaġa fejn ovvjament mbagħad l-influenza ta' missieri kibret f'ħajti u sirt ngħidu hekk
kif ta' batejt, sorti ta' konċernat bil-valuri li kien jinstilla u fija l-valur ta' xogħol, l-bżulija, li kull missier responsabbli naturalment jipprova jinstilla fit-tfal tiegħu bħalma ċert li tipprova tagħmel int fit-tifla tiegħek speċi wkoll. Imma ċertu joie de vivre u ċertu attrazzjoni lejn affarijiet deviant lejn ċertu Missierek ma kell. lejn ċertu mqarbizza jisu intilfet biżmien u minflok ġida whatever you call it, jisu kumpless ta' mistħija, ta' inadegwatezza, ta' għażliet laħat fħajti li ma kienux verament għażliet tiegħi għax qatt ma ħsibt profondament fuq dak li kien tassew jott għalija. Bħalla mażliet, ġifieri. Bħalla għażliet ta' x'nistudja, eżempju. Ix studjajt? Sciences, jinkelli chemistry, physics u biology, li kienu deċiżjoni verament assurda, banali u dettata mill-ħtieġa instillata fija again li nsib job li ħallas tajjeb u stabli. Bis-sciences issib xogħol. Għal xi żmien kelli din id-delużjoni li ser insir spiżjar, jew xi ħaġa ġeneri, xi ħaġa li eventwalment skoprejt li kont nobod ħafna u li kienet totalment ma kienx abbinabbli għall-personalità tiegħi. Ma naħseb li l-ikbar shift fil-personalità ġiet meta bdejt nisma' l-mużika b'ċertu attenzjoni u b'ċertu ma nużaw il-kelma profondità. Kelli ħabib tiegħi raħal Edward Camilleri u kien iffissat imma kellu fissa kbira fuq Bruce Springsteen, il-kantawtur ikoniku Amerikan. U kien iffissat u kien jipprova jgħaddil dan l-albums tiegħu biex nismagħhom u kien figura pjuttost influenti f'ħajti u niftakarni dejjem kelli affinità għal-mużika, dejjem kien hemm xi ħaġa li tiġbidni lejn is-seħer tal-mużika u l-emozzjonijiet li kapaċi tasar mis-semmija tagħha. Ma niftakar din il-kanzunetta partikolari li kien jisimha The River minn album li jismu The River li għall-ewwel darba ġelitni nagħti każ it-testi mużikali mhux biss il-tessut sonoriku iżda il-test. Ma niftakar li kienet ħallit marka profonda fija, kont ħassejt xi ħaġa tiċċaqlaq fija fil-ġewwieni tiegħi li l-ebda għalliem, l-ebda figura awtoritarja familjari ma kienx kapaċi ġelni nħoss din l-empatija, din il-malinkonija misluta mill-dizavventuri ta' ħaddieħor li jgħix f'kontinent totalment alien għalija. U niftakar dak kien mument partikolari fejn vera għalkemm ma kontx probabbilment ma kellx il-fakultajiet li nartikula ħsibijieti dak iż-żmien biex nifhem dak li kont qed inħoss, imma nħoss m'għandi l-impressjoni li xi ħaġa ċċaqalqet drastikament minn dakinhar lem u aktar kemm bdejt nisma' u ossessivament naqra testi ta' kanzunetti varji, bdejt nintabaħ li ħajti ma kienx mejxa fil-milja tagħha, ma kienx kulurita biżżejjed. U naħseb at some point wara snin ta' smigħ kelli din ix-xewqa vera kbira, vera irreżistibbli li ma nibqax ngħix dawn l-emozzjonijiet b'mod ma nafx il-kemm b'mod vicariously speċi. Tru ħaddieħor ma rrid li ngħixhom jien f'ħajti wkoll, ma rridx li nkun il-persuna li nassimila l-arti mingħajr ma nħallija tibdel ċertu ingranaġġi f'ħajti.
Ma bdejt nfittex li nagħmel mużika, forse maħbib li kienu kemm xejn like-minded, u li nissogra ftit iżjed, nissogra li nkun iżjed vulnerabbli, nissogra li nweġġa aktar, nissogra li X'tib ta' avventuri qed titkellem dwarhom ġifieri romantiċi? per eżempju, primarjament, fil-kultura kristjana, eċċessivament kristjana li konna trabbejna fija, aħna dejjem kien hemm ċertu segregazzjoni bejn n-nisa u l-irġiel, għaldaqstant ir-relazzjoni għajnet tiegħi mhux tagħna, tiegħi magħhom kienet problematika, ma kontx naf kif nitkellem ma' mara. Ma kontx taf titkellem ma' mara fuq il-livell romantiku, jew ma kontx taf kif tibgħu tara mara u kont anzjuż. Eżattament, kien hemm ċertu inadegwatezza, ma konniex imdorrijin nkunu fil-preżenza ta' dan il-fenomenu li huma n-nisa. Imma apparti hekk anke stejqir fir-rigward ta' ideat politiċi tal-periklu li jponi il-kapitalizmu li l-lum jopera taħt il-maska ta' neoliberalizmu. U anke il-katarsi li wieħed kapaċi isib okkażjonalment fil-vizzi ukoll. Mingħajr dejjem ma tħallihom jiddominaw ħajtek. Il-bilanċ perfett dejjem riskjuż inti taf inti subajk fall, hekk ġifieri. Imma naħseb li l-ħażen huwa importanti li wieħed jgħixu fuq. Jekk ħażen jista' jsejjaħlu jien għandi problema bil-kunċett ta' ħażen u tjubija f'ċertu ambiti. Dan bħal kif taqbad tgħid, bħal sakru l-profan. Ma importanti biex jivvalidaw il-profan importanti biex jivvalida s-sakru u nħoss li il-ħażen kultant huwa importanti biex jippreġa biex jagħti iktar lostru l-kwalitajiet li forsi huma meqjus aktar dinjitużi. U xetat nitkellmu dwarha? Late teens, early 20s. U tibu malli kellek malli beda l-avvent għad-dinja mużikali speċa l-idea ta' Springsteen u l-bdejt tisma' testi iktar mod profond, mal-ewwel bdejt tfittex. Kien hemm snin ta' smieħ intens ta' ħafna affarijiet, ħafna ġeneri, ħafna estetiċi mużikali differenti. U kelli bżonn iż-żmien tiegħi qabel noħroġ minn oxorti ħanejtek speċi. U tibda tfittex l-avventuri. Però ħaġa forsi issa nagħlaw bru. L-azzjoni kattolika kienet importanti ħafna f'dan iż-żmien formattiv. Aħna fir-raħal tagħna l-imġar kien hemm l-oratorju ħafna miż-żgħażagħ ta' parti dak iż-żmien tal-teenagers dak iż-żmien kienu jiggravitaw lejn dan il-post. Għaliex għax apparti it-tagħlim obbligatorju Kristjan, apparti l-liturġija ġifieri, kien hemm ħafna affarijiet li kienu jsiru bħala komunità. Sport primarjament, nistaqar li l-lum għandi mħabba kbira lejn l-sport għak ma nipprattikax kemm emisni, għandi apprezzament kbir tiegħu. U anke għal l-ewwel passi mużikali ħadthom l-ewwel darba li rajt xi ħadd idoqq kitarra qudiemi u jkanta kien hemmhekk u għalhekk kienet inkonċepibbli qabel li stajt inkun parteċipi ta' xi ħaġa simili. Anke s-serati li kienu jitellaw tar-raħal cheesy kemm kienu cheesy, ridikoli kemm kienu ridikoli, kienu istruwewna ħafna
fil-mod ta' kif jaħdem il-palk, jew kif jaħdmu l-affarijiet wara l-kwinti, per eżempju. U nistaqra għamilt teżor minn dik l-esperjenza. Għalija ix-xogħol tal-Azzjoni Kattolika fir-Raħal kien kruċjali, kien importanti ħafna. Forsi l-lum għal-ġenerazzjonijiet tal-lum tinstama xi ħaġa kemm xejn aljena, speċjalment għal-fatt li r-reliġjon donnu tiġbed ċertu antipatija awtomatika għal raġunijiet uħud validi u oħrajn inqas fil-fema tiegħi speċi. Imma X'inhu mal-fejn taħseb li reliġjon jiġbed l-antipatiji? Meta ċertu ideoloġiji reliġjużi bdew jinċidu fil-ħajja privata tan-nies u fil-ħajja jinħoloq konflitt enormi u ġustament li jinħoloq speċi. Imma s-sens ta' komunità li kienu jirawmu dawn il-postijiet u il-fatt kien jesponuna anke għal-mużika, rispett indipendentement mill-kwalità tal-mużika li kien jesponuna għali, anke kien hemm pereżempju kull nhar ta' ħadd kien hemm ċinema speċi, kien jiġi projettat film speċi. Kellem ħabba tiegħi. Fl-oratorju daw ukoll. Eżatt. Ġifieri l-imħabba tiegħi lejn dawn il-mezzi ta' espressjoni taf hija midjuna wkoll lejn l-azzjoni kattolika, ironikament ukoll. So, ma nistax ngħid li jien għandi kif taqbad tgħid, ma nġorx miegħi l-antipatija li bosta koetani oħra tiegħi jew forsi nies iżgħar minni ġorru lejn il-ħidma tal-kattoliċiżmu fil-komunità Malti, għanejtek. Jiena aqqas ġifieri, anzi naħseb li kien hemm mumenti fejn bdew ir-reliġjon beda jimponiru fuq il-ħajja tal-individwu, ħajja privata u naħseb hemmhekk li speċi ħaġa deplorabbli. Imma kif qed tgħid int biex ta' anka bħala kif tajt set ta' valuri, naħseb kien hemm affarijiet li kienu importanti li ħarġu mill-Knisja li kienu jinformawna u issa li riġġettajnihom biex ta' qegħdin naqra isna we came unmoored moralment. Ma nafx, minix soċjologu u forsi nkun pretenzjuż ngħid xi ħaġa simili, ma naħsibx li kif appoġġija. Ma naħsibx li dal-entużjażmu kollu għall-eradikazzjoni tal-kattoliċiżmu ħalla impatt pożittiv fuq is-soċjetà tagħna ultimament. Nifhem li l-Knisja messa amministratuha ħafna aħjar li għamlet żbalji tremendi u li llum huma reversibbli, ma naħseb li kellha seta tkun kumpass morali validu fi żminijiet neoliberali asfissjanti speċi u dik l-opportunità tilfita. U magħha tilfet ir-relevanza tagħha sfortunatament. Anka mingħajr ma ninjora il-passi folot tremendi li ħadet frott l-imponenza politika li kellha tul iż-żmien. Anka naħseb għax l-awtorità li il-Knisja għal żmien twil kienet tekmanda imsejsa wkoll minn superstizzjoni li ma tistax tiġi skrutinizzata. Naħseb dik ukoll il-fatt li isma' aħna għanduk daw is-setta valuri inti tiġib bruħek skont il-konfini ta' sistema ta' poteri li ma tistax tiddibatti. Ma tistax tiddibatti. U kull sistema ta' poteri li ma tistax tiddibatti naħseb hija eventwalment ħatfalli naħseb. Naħseb impliċita fl-eżistenza tagħha il-falliment. Semmejt l-sport, naf li inti tħobb għandek apprezzament kbir għal boxing, mod partikolari epoka minnhom. Ma nafx kemm huwa sport il-boxing, huwa xi ħaġa li
Atletiċizmu fih żgur, Nipreferi naħseb fih bħala Arti forsi. il-gladjaturi ta' żmiena, kif taqbad tgħid, il-loqom li fadal mill-Imperu Ruman. Naħseb. Ma ħafna sporti ġmien, dilettant kbir tal-futbol, Ejja. tat-tennis ukoll ħafna. Jiġifieri hekk segwi. Iva segwi. Mhux reliġjużament imma kważi. U għandek nsaqsik x'tim segwi ma nistax ngħidlek xejn fuq il-futbol, jiġifieri m'għandix. Ma taħsibx l-importanti x'tim insegwi le. Ma nafx. Isu meta il-diskursata fuq il-futbol fixa ma minn iżomm. Imma il-boxing probabbilment l-iktar li affaxxinani minnhom kollha probabbilment għax l-aktar drammatiku. L-ossir drammatiku. L-stakes huma enormi. l-iktar li nissel biża fija probabbilment u dak li nissel biża fija nsibu attrajenti sa ċertu punt. Apparti jekk inħoss li vera minix raġel virili biżejjed. U naturalment xiftit jew niffettiċizza dan L-idea tal-vikerjes neserġajna ġifieri. niffettiċizza dan il-kapaċità li titla fring ta' 4 metri b'4 bil-possibilità li ma toħroġ ħaj minnu tagħmilha mhux mingħajr il-biżax ċert li kull ġelli tkun beżan ħafna meta jirfes fuq dak ir-ring, imma li jsib il-kapaċità li ġilet il-biża apparti li ġilet rival tiegħu il-biża tiegħu nnifsu. U lil minn dawn hemm kwalitajiet li ġenwinament nipreġa dejjem ħares lejn il-boxing speċjalment il-diviżjonijiet iktar ħfief lightweights u middleweights. Hemm element boletik fih, jisu zifna. Hemm ċertu eleganza fih. Pereżempju jiena mbagħad dawn il-ġlied tal-full contact li MMA dawn jiġu fil-gadgets. Għalfej. Dejjaqni ma naraħ goff ma naraħx. Ma fih. M'hemmx moviment estetiku li Li nasbax ma tifhimx ix-xjenza tiegħu. Nifhem eżattament, ma għandu iktar in komuni mal-street fighting milli ma huwa iktar brutali. disciplina. Huwa iktar brutali, però meta mbagħad tibda verament tistudja. Huwa fil-verità ma nismissar iktar fin mill-boxing għax ma nasibx. Imma partikolarment meta jkunu mal-art, hemmhekk huwa ġifieri hemmhekk hemm logħba ċess għaddejja li għas timmaġna il-kalkoli li jkunu għaddejjin, ġifieri meta jkunu fuq xulxin u jaqilbu għar-wrestling u l-jiu-jitsu. Ħafna nies fil-fatt naħseb li ma jagħtux kredtu biżżejjed għall-intelligenza meħtieġa f'dawn id-disciplini. Inkredibbli. Ma speċjalment fil-boxing fejn l-ikbar arti u l-ikbar kapaċità difiża aktar milli l-attakk. Ħwejx li jimpressjonawni ħafna. U s-sijat ta' boxing li rajt f'ħajti kważi huma unhealthy ġifieri. Rajt ħafna ġifieri, ħafna. Le, u di dejjem speċjal bħalek naħsibha speċ ta' l-intelligenza li trid. Apparti li inti il-ħin kollu qed timprovizza. Jrida mhux bħal meta tmur fuq palku għandek is-silta lesta u ħatamel. Le, qed timprovizza l-ħin kollu waqt li xi ħadd qed jipprova jaqlalek rasek minn fuq onqok. Huwa traġiku, anyway hemm element traġiku fih ukoll għax ngħidu hekk meta tkun għadek qed tibda l-karriera ta' ġellied l-introjtu finanzjarju huwa minimu. Kważi xejn. U ħafna drabi, 9 minn 10 drabi, l-karriera tiegħek ħadd intemm ħesrem u malajr. Mhux bħal futbol fejn u sport oħra fejn sofri telfa jew tnejn imma tista' tirkupra. Fil-boxing għalkemm il-kbar nexxilhom jirkupraw minn telfiet okkażjonali. String ta' telfiet ifisser li kollok tirtira, kollok apparti tneħħi l-gwanti u tirtira. Apparti d-damage fiziku li jisiru. Damage fiziku tremenda. Li tibqa' ġorru miegħek għal-għom. Għalhekk naraħ drammatiku ħafna għax l-stakes vera għolin u għeteni biex taf, għeteni given moment bħal per esempio rajta ta' Deontay Wilder u Tyson Fury. Biex ta' meta taħ naħseb l-ewwel waħda kienet, meta ħin knockout. It-tieni knockout kien dak. It-tieni knockdown mhux knockout.
Ma kienx knockout, ma kienet. Tina knockdown. Fil-fema xinrajta, la, knockja. Spiċċat. Spiċċat, it's over. L-istess exit, U il-bqija tal-ġlieda Fury kienet jiddomina. Fil-fatt rebaħ ir-round. Iktar ħaġa impressjonanti li għamu d-domina Ir-round xorta. xorta. Round li xaġa rarissima u xaħat li jisofri knockdown. Dajem kelli di u ma nafx għala għandi empatija partikolari lejn it-tellif f'moħħi ma jeżistix tellif fil-boxing. F'sens tant trid koraġġ u tant Li jerbaħ ġat by virtue li. hija xi ħaġa tal-biża li taffronta persuna fil-miftuħ b'dak il-mod li ma nistax nara tellif. Fil-fatt niftakar ma nafx x'ħajasbu n-nies fuq meta ngħidha, ma niftakar meta kont ngħadda ħafna ħin, kont ngħadda ħafna ħin waħdi fid-dar tan-nanna kellha dar kbira enormi, townhouse kbira, u s-sular ta' fuq kien għamil żmien kont nqatta l-weekend hemm meta ma kontx skola. Xetat ngħidu ew. 11 sa 14, 15. U kelli l-libertà li ngħix f'moħħi u nkun kreattiv u nifantazizza ħafna xinari u fost dawn il-lop li kont nagħmel miegħi nifsi kont noqgħod nimmaġinani niġġielet il-boxing, ġifieri, ħaġa kurjuża din. Li kont noqgħod nagħmel dak li jgħidu shadow boxing u kont noqgħod nikkummenta l-ġlieda wkoll. Imma l-qofol ta' din il-logħba kien l-iktar ħaġa importanti kien li nkun it-tellif ma nirbaħ qatt. Nalla kemm inti sisifjan. Ġifieri inti minn tfulitek sisifjan. Xi ħaġa mażokista fiha. U kont actually ġifieri nagħti vera bil-pon Lilek innifsek fuċċi u ukoll. kont nħalli ġrieħi fuċċi wkoll għax żmien. Sal-punt li għamilt għal ċertu żmien, mbagħad kelli nieqaf għax ommi kienet tinnota xi qasmala kif tistaqsini kif ġibta u l-iskużi spiċċaw li ħbattem fis-sens. Ħajdum da. Ma stajx nibqa'. Bat irkun kemm snin wara kelli nara xena simili fil-film Fight Club ta' David Fincher u niftakarni naraw ngħid Dikon namela jien. dik kont nagħmel Qabel ma kienet cool. Qabel ma kienet cool. X'idilek minn dak il-film? Mhux Fight Club. Fight Club. Film li ġobna ħafna. Okay, understand. Joġobni l-fat li nexxu li jizewċ idea filosofiċi u pakkettom b'mod li vera u ma ħajoktejn li jizommuk mu mux taqsib. Sin snin twil ma nara ħagġa firri il-memorja tiegħek. Antikonsumerista, bazzament. Antikonsumerista niftakar, ma kien anke kumment fuq il-maċizmu wkoll. Niftakar. Kien jissatirizza daqsxejn il-maskulinità wkoll. Dik is-sena. Ma jiex sejjer żball. Dak il-messaġġ qatt ma ħadtu Le? speċ. Anzi, speċa kien hemm għalija kien hemm din il-messaġġ ta' one must be wary of speċ ta' consumerist ideals. Li fl-aħħar mill-aħħar xorta is when you stray too far off the beaten path taf tispiċċa b'xi bullet ġoħalqek. Ma nixtieq nista' nkompli ma tant Insejtu. għadda żmien meta rajtu li Sa Bżonn podcast nifriska l-memorja. Whisky ieħor nkomplu naraw. Sewa, u not oħra dak hawn The Kings li bdejt l-aħħar darba batlek isma' fejn ħansibu da The Kings. Kien jaqsam, ġifieri. When We Were Kings jien li niftakar. Le, Ġita bejn Foreman u Muhammad Ali. Le, da l-era ta' wara Muhammad Ali, speċa kif intliet, kif intela l-vojt ta' li ħalla Muhammad Ali. U jibda jitħaddet, mux jibda jitħaddet, imma speċa tara l-biografiji ta' Tela minn Tyson, Tyson ma kienx wis. Le, bħala il-figura ta' Muhammad Ali bħala metafora għal-ħajja. Kif mbagħad intliet minn nies bħal Sugar Ray, bħal Hegler. Ma naħsibx laqgħet intliet. Fil-fema tiegħi Muhammad Ali kellu intelligenza ħafna iktar far-reaching mill fil-ring jew barra ring? Barra ring. Jekk tara ċertu intervisti li kien intervista tajba ħafna ma' Parkinson. Dan il-host tas-sebgħinijiet li tatik ħejjil
sew ta' l-intelligenza ta' raġel. Pero għadni kif rajt dokumentarju ieħor fuq Muhammad Ali xi 4 ilu ta' fuq il-biberija bejn u Malcolm X. Malcolm X. Rajtu da' dokumentarju. Kien dik il-beberija li waslitu biex jaqleb ir-reliġjon tiegħu. Imma hemm episodji diżappuntanti ħafna fl-istorja ta' Muhammad Ali. Ġena friska l-memorja wkoll. Hemm episodju bażikament wara l-inqatel Malcolm X li kien hemm Elijah Muhammad li kien qisu il-kap ta' mhux il-kap dak li kien ħoloq il-Nation of Islam li wara l-inqatel Malcolm X da Elijah Muhammad qal isma' da li jiġrilek meta tmur kontra Nation of Islam għax kien hemm perjodu fejn Malcolm X ma baqax ma' Nation of Islam anzi kellhom disgwit u saru avversari u speċjal Elijah Muhammad qal dak li jiġrilek meta żabbab ma' Nation of Islam u tara il-Muhammad Ali li kien ħabib ħafna ta' Malcolm X u ċab u japplaw li speċ ta' japprova even he got taken over by this collective effervescence mbagħad iktar diżappuntanti minn hekk li iktar tard f'ħajtu ltaqa' ma' tfal ta' Malcolm X u qalulu speċ ta' ma' missierna speċ ta' x'ġara għallhom lejn għall-missierkom naduraħ b'qalbi kollha. L-iktar episodju li għal-qotni u affaxxinanti mill-ħajja ta' Muhammad Ali kien meta irrifjuta li nġabar bil-liva għal-gwerra tal-Vjetnam. Da kien eroiku, li għatna l-għawek meta kien. U l-risposta tiegħu kienet ta' defiance militari kienet li l-ebda Vjetnamit, l-ebda yellow face kif poġġijaw ma qatt ma sejjaħlu nigger, iswed. Li fl-opinjoni kien fiha ħafna xtomot. U nista' nimmaġna x'fur ħolqot f'dik l-epoka. U fil-fatt dan il-punt li għamel da' dokumentarju li fil-li għandek il-Muhammad Ali li kien hemm intervisti tiegħu qed jgħid biex tajjena għadni niġġieled għax inħoss li permezz tal-ġlied tiegħi qed nkabbar il-kuxjenza fuq ir-razziżmu fuq qed neleva l-ħut is-suwed eċetera eċetera. Mbagħad kellek il-Sugar Ray Leonard li speċta kien ħafna iktar kien qisu kważi predeċessur ta' Floyd Mayweather kien jitkellem ħafna iktar fuq kemm ħajamel flus u eċetera eċetera. Speċa jitkellem naqra fuq għalkemm jiġifieri it-traġit tagħhom lejn il-quċċata tad-dinja tal-boxing, partikolarment ta' Hegler kien interessanti ħafna u tara kif wieħed jaffettwa lil-ieħor eċetera eċetera. Dik l-epoka ta' bejn in-nofs sebgħinijiet u l-bidu ta' tmejnijiet tal-middleweights tad-diviżjoni tal-middleweight naħseb kienet l-iktar epoka xintillanti fl-isport fejn kellek il-Roberto Duran, Marvin Hagler, Sugar Ray Leonard u anke Tommy Hearns. Jiena kultant nara reruns ta' dawk il-battalji nitbella onestament ġifieri. U tara l-Hearns ta' 17 sena. Madonna. Xempju ta' atletikizmu. Hitman Hearns. Well earned, ġifiri, u kellu reach talbi, u minn kelli kien middleweight kellu sekwenza twila. Ma kienx kapaċi jieħu daqs, kemm kienu kapaċi jieħdu l-oħrajn imbagħad. Ma kien kapaċi jagħtiha iktar minnhom speċ ta'. Ħafna. Mela, issa ħanadu għal-parti li aħna nsejqula fil-qosor, għax bażikament tirrispondi fil-qosor u jiena mhux se ntelfek speċ għandek free reign. Mela, x'inhu il-pet hate, mhux il-pet hate, the number one pet hate ta' Mario Vella x'inhi? Il-kiteb. U viċin waraħ il-qamel. Għedep imma bla dubju ħafna iktar. Guilty as pleasure. Illum il-ġurnata ma naħsibx li jeżisti guilty pleasure, jeżisti just pleasure. M'għandekx hekk pjaċir, per eżempju, ma nafx ħaġa li. Forsi guilty pleasure fajnejn ħaddieħor speċi ma li huwa. Eżatt, li taqaf dik il-kategorija xi ħaġa li vera togħġbok li forsi ma nassumux li bniedem erodit tax-xorta tiegħek. Għal-fennej daw. M'għandekx m'intix not compelled by law ma tagħmel aktar. Nieħu gost ħafna nifqal blackheads.
Stja. Taħattijħor, ovvjament. Taħat ieħor. Skużawni. Taħbib u hekk ġifieri. Kun għadin il-ġugar tara Blackhead u. Jekk ħalluni għal-digin. U ssib minn ħalik? Le, le. Ma ssibx minn ħalik. Diffiċli. Forsi xi tfajla l-ewwel. U jkun isru spiex ta' il-mod li il-pick-up line tiegħek għandna ħelek il-Blackhead. Ma nafx hekk ikun xi forma ta' initiation, ma naħsibx. Ismaw ħafna. Għaw ħafna b'dik direkt tara YouTube u TikTok. Ġili għamilt nofsija fuq YouTube nara klips ta' nies. Jifqaw il-Blackheads. U s-serħek xinu l-feeling li tiegħu? Ma nafx hemm xi ħaġa li. Le ma l-pjaċirek kollok tiddiskrivih. Moħħi intefa' u just noqgħod naraw isa ma nafx. Sa xi forma ta' meditazzjoni. Ma it's like righting a wrong. No, mhux writing wrong, ma nafx. Inspjegabbli hu kieku. Fetish inspiegabbli. Mela, jekk la tmut ikollok għażla li tiġi lura f'sura li tixtieq bħal xiex jew bħal min tiġi lura jew u għalfej ħersaq lejna. Dak l-ammut niġi lura. Naf li vera ħat nistema' nistema' qed nikdeb speċi vera ma nixtieq li nkun ħadd iktar ħlif jien speċi. Hekk m'għandekx ħajrek. Difetti kollha enormi li għandi speċi. Ma tista' tkun annimali wkoll pereżempju, tista' tkun ajkla, pereżempju, jew ors. Ja, billek tkun annimal f'dinja dominata mill-uman, ma naħsibx. Ma naħseb jista' jkollok esperjenza jena interessanti. Orka pereżempju. Vera ma mebda ħajja ta' annimal li tħajjarni. Le? Jien l-iktar organizmu li nsib affaxxinanti u li ma jxebbana qatt huwa l-uman. Il-bniedem. Il-bniedem. L-jun jorqod 22 sija kull jum jistenbaħ biss jaħxi u biex jiekol u l-tikkaċċa l-mara. 22 sija qatt jisek 22 sija mejjed, le? Mejjed jista' jkun ukoll. Ma tkun daqshekk relax, jista' jkollok daqshekk serotonin, tkun daqshekk cool li inti tista' torqod fis-savana. Naħseb nistra jimmin jaf kif nkun fis-savana, xi nevrożi f'taqbad nevrożi taqbad. Ma nistax ħajrek. Animal li ħajjarni. Ma biħek li f'xejmela. Fil-bnieda. L-aqwa film li rajt sissa. Fl-opinjoni tiegħi l-aqwa ma jeżistix, hemm il-favorit. Il-film favorit tiegħi huwa film Taljan ta' Paolo Sorrentino jismu Le Conseguenze dell'Amore. Dak li jispiċċa fis-semen. Ekku. Ta' dik is-sin, xena stja. Għalfej joġbok? Joġbuna partikolarment għax rnexxielu jinvolvini b'karattru li hu totalment anatema għalija, li karattru stoik li ma jeżibixxix l-emozzjonijiet tiegħu faċilment u apparti dan hemm dan il-mekkaniżmu komuni ħafna fil-narrativi ta' żmienna. Hija traċedja enormi ta' persuna li s-sekonda li għażel joħroġ barra l-comfort zone tiegħu li jaġixxi fuq l-emozzjonijiet tiegħu jibda l-ingranaġġ għat-tmiem skabrus ta' ħajtu. Biex ma tifakkarni daqsxejn fil-personaġġ ta' Camus f'The Outsider. Ħafna. The Outsider. Il-karattu ta' Diġirola ma' La Conseguenza dell'Amore fakkarna ħafna fil-karattru prinċipali ta' L-Etranger ta' Camus. Li joktib li joġobna ħafna wkoll. Xisomu entużjast tal-ġejjeni? Madonna. Immedjatament il-possibilità li nista' nagħmel iktar mużika. Naħseb. Il-possibilità li forsi nista' nivvjaġġa ftit iktar. Mhux wisq affarijiet oħra.
li tagħmel iktar mużika li hija ħafna. Għax il-possibiltajiet huma U li naħdem pjuttost infiniti. inqas mill-li diġa qiegħed naħdem. Taħdem inqas kemm taħdem bħalissa. Naħdem ġob normali 40 sija fil-ġimgħa ma pjuttost inqas intensiv mill-impjeg preċedenti li kelli. Spera ma jfastidjaw xruħom li mal-minek jismaw il-podcast. Għax inqas Inqas intensiv. intensiv saċertu punt, għax forsi jien għandi l-kwalitajiet neċessarji biex ma nsibux daqshekk intensiv ir-rwol tiegħi bħalissa, I mean, m'għandix deadlines li rrid niġġieled magħhom kuljum speċi Naħlu għala kellek deadlines kontinwi u ħafna flus riding on these deadlines speċi li huwa font ta' ansjeta interminabbli kien. Kien nexxieli nkompli nkabbar l-ammont ta' pjaċir li nieħu viżavi l-ħin li rrid ninnegozja max-xogħol għalija. Isma, badni fuq xogħol, kont semmejt li dik il-ġraja jien sibta pjuttost ħelwa. Biex ta' kif għanuk Li mal-min ta' xogħol biex nifinanzja. Dak l-ewwel album kien? Dak kien l-ewwel album tal-Birkun, ovvjament ma kellix flus biex nħallsu. U ġitni din l-idea li nitlob jkun naħdem f'kumpanija fejn kien hemm 7 shareholders, bażikament. U għalkemm ix-xogħol u n-negozju persi kont pjuttost nistmerru, u forsi anke wħud minn dawn l-individwi, fil-verità ma kien hemm numru minnhom li kienu lilin mid-diverġenza ta' ideoloġi kienu nies li stajt nirraġuna u nikkomunika magħhom li għandi ċerta xorta digri ta' rispett lejhom. U meta wasalt biex nagħmlu dal-proġett mużikal biex nimbarkaw fuqu, kont tlabtom jisilfuni is-somma neċessarja, kien xi 5,000-6,000 euro dak iż-żmien, niftakar, għax ma kellix. U għattilhom jien konvint li bis-suċċess li ser jagħmel dejjem fil-kuntest lokali f'ġieħ il-Madonna suċċess. Ma kont vera perswas mis-suċċess? Konċert. Li ser jagħmel ħankun kapaċi nħallaskom lura fi żmien sena jew inqas. Għal daqstant tlabtom li silfun is-somma bil-patt li tuwili bla interessi u bil-patt li ma nirreklamahomx in-negozju tagħhom iżda nirringrazzjahom personalment wieħed sabiex inżommu kollox fuq livell umanu neskludu l-ekonomija totalment. U kienu aċċettaw, kien ġentili biżejjed li aċċettaw u napprezza sa-ġurnata tal-lum li aċċettaw. Sibt kompromess mal-kapitalisti. Sibtu mill-ground. M'għandix problema nitkellem ma' nies li għandhom divergenzi ideoloġiċi. U parti ma' raġuni li jiena sostenitur ta' dan il-podcast huwa propju dan, meta nibda nisma' ċertu irjieħat pubblikament biex ma tistidinx il-dak u ma tistidinx il-ieħor għax huma kontroversjali u għax l-ideoloġiji tiegħu tagħhom huma mistkerħa minn bosta kif taqbad tgħid. Nitqarras ftit. Naħseb li kulħadd għandu jinstema' mbagħad fidejk x'tagħmel b'dak li tisma'. Marovella, mis-soċjat l-aħħar kif kienet differenti l-esperjenza tiegħek fuq il-podcast vizavi speċa minn spettatura bil-qeda u hekk actually kont il-mistin. Jiena b'dan il-imbirek. Kilkomen qed inħossni li sirt daqsxejn intossikat. Ma nafx x'figura qtajt ma diskursat għalija kienet pjaċevoli, ma nafx forsi missejniex il-suġġetti li kellna missu ma nħoss li ingħad biżżejjed. Nħoss li ma missejniex il-suġġett kollu kellna pjanati, ma mhux dak il-punt li speċa it-taħdida tkun waħda pjaċevoli bejnietna, speċa li nagħtu gost nagħmluha. U lewż badna naħseb ħafna affarijiet li huma ta' interess ġifieri perswas li tkun suċċess
Suċċess x'inhu? X'inhu s-suċċess daw? Tuna dawk il-likes, ħasna tajjeb, grazzi. Il-mulej ma'kom, l-leli tajjeb, saħħit, ċew.